Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għal del-podcast tal-lum, flimkien miegħi Mandel Arnold, grazzi tal-ġeġi. Kif mort? Konna ħabtinu, kelli sefer diversi drabi fuq xogħol u hekk u l-aħħar wieħed sefirna biex nifilmjaw season 2 ta' dan u li tixxefaq insomma. Kellek il-Malcolm miegħek? Mela l-Malcolm u l-Edward u hija Jeffrey u l-preżentatriċi l-oħra Stephanie insomma, konna tim tal-ġenna. U happily, askodna jieħseb ta' ħanamlu pilota biss, ġiviri, ma season 1 għamel suċċess kbir, grazzi l-udjenza mbarra, ġiviri, u għamlunna kuraġġ taf kemm kif ta' battejt diffikultajiet. Użgur, sponsors, barra diffiċli biex. Dak li tarfet li nobot jien, ġiviri. Aħna għadna bla sponsors, ġiviri. Taf xid badija, taf xid badija. Zmin u bla sponsors. Għanajdu għek jien għamilt l-għamilt għax apparti nirgrazzja sponsors li jemmen barra. Il-kumpaniji tiegħi stess inġetjaw ġafihom ukoll, ġivi kieku ma kienx huma. U jibsa ħafna s-suq Malti u li hu, ġivi, però tfajna xi ħaġa barra li hija unika li mhux bħal ħafna da talk shows u mhux talk shows fihom tajjeb tagħhom, inkluż daw. Ma ġeneralment jisek tkun qed tistenna x'ħajjiġri u tkun taf x'ħajjiġri eżempju xi ħaġa repetittiva, xi ħaġa ġdida, innovattiva. Tista' tgħid li m'hemm xejn scripted xejn. Ħlief li nippjanaw fejn sa mmorru. Nisbaħ affarijiet ma jkunux scripted aħna ma scriptjaw xejn. Eżatt. U li kellu sabiħ li għandu sabiħ huwa li Steph tara l-aspett kulturali, spiritwali u x'naf jien affarijiet li qas nikkalkulawha aħna. Ħija ġeoloġija u pjanti u jiena fawna. U aħna għandna tendenza mhux sa mmorru bħal meta tara fuq television jekk qed jitkellmu fuq l-Italja pereżempju ħammorru l-istess rotta li jmorru n-nies. Aħna jekk ħammorru Ruma, imħadd li mmorru xi qalqa viċin Ruma u ma narsaqx lejn il-Vatikan. Eżempju, sewa imma mbagħad nurik off the beaten track. U dik in-nies li iktar l-apprezzaw għax aħna il-Facebook page dejjem tallajna ħafna informazzjoni li ma forsi ma jidhirx fuq il-television imma mbagħad il-television nifsu li inti ħadtek raw qed nurik li sempliċi wara siġrax tista' ssib dal-ambjent u morna ħafna postijiet li in-nies m'għandhomx tendenza li jmor pereżempju daw il-gżejjer żgħar li l-ewwel tittimxi kilometri twal mal-kosta biex forsi ssibhom u mbagħad min ħajqod jew malihom jiddendel u kummedja aħna għax huwa parti mill-istudju tagħna. Li nistudjaw daw l-highlights iż-żgħar. Allura urejna perspettiva differenti. Issa minn mhuwiex infissat fuq in-natura daqsna daqs Jeffrey. U mbagħad hemm is-serħa li Steph għandha karattru li turi il-kultura tal-post ġifieri nitkellem fuq season 1. F'Avignana rajna il-kultura tan-nies hemmhekk, bellezza l-mod kif jgħixu kemm għandhom kultura mat-ton u dik il-kultura mat-ton torbothom ma' Malta diretti ġifieri. Storja sħiħa kemm huma simili tagħna però kemm huma gburin mhux bħal pajjiżna aħna kollox għall-beħ. Bruħna b'kollox jiġifieri. Aħna kollox għall-beħ. Meta ngħid ruħna mhux għax nemmen. Għandna kollox għall-beħ, aħna tina prezz u nbijaw. Aħna min għandu id-dar li kemm sabiħa x'tommi u kbira u da teħ prezz ibeħħilek għall-blokka flezz u lest li jgħix ġo penthouse. Ġedik isħanen fuq biex jgħid li għamel xi ħaġa tal-flus. Issa billi għu flus u tgħix ġo penthouse. Ġo waxru. Jew ġo waxru, insomma. Ajar kun naqlaħħadni kollha u ngħix ġo biċ-ċart sabiħa bil-ġardina bil-ġdien. Diffiċli ma kif ġejna llum il-ġurnata diffiċli. Illum anke bbażajna l-ekonomija fuq il-bini bla immaġinazzjoni ta' xejn
U tipo tlifna ħafna art, fejstajna l-investu fit-turizmu f'ħafna affarijiet oħra u ridna din l-art ħelwa, li kienet ħelwa insomma. Isma' illum anka jekk insa ġenerazzjoni tal-futuri in-nies normali li ħajxtru djar. Però anka jekk inti l-ġenituri tiegħek ħallulek villa, hemm ħatra bil-ħajja tal-lum. Int ma taffordjax? Le, żgur. Għas taffordja tħallas is-suċċessjoni tal-villa. Jien ma nafx jagħmlu tfal tagħna. Xej. Biex tixxiflet 280,000 għal-lum. Illum. Il-ewwel proprjetà li xtrajt jiena kont xtrajta 30,000 Maltin. L-aħħar proprjetà li xtrajt 280,000. Probabbli qasija kbira. Le, assolutament, għax qabel kont ġo Mażonetto u sejjed ġo Flett, ġifieri kelli l-bejt tiegħi u kollox, ġifieri hemm għalla għeb tal-ostja kbira. Għanejdlek, u anka l-ħajja taw spiċċat. Il-ħajja taw spiċċat. Jiena ħankun għasħat kellem jien ħosni f'gataw. F'gat f'blikraħ. Ġivi. Trafik. Jiena għattarment minn point A sa point B mid-dar għall-uffiċċju, mill-uffiċċju għalfej għandi bżonn nimmur, u ninaqlaq ġewwa. Ma noħroġ jien. U jekk għandi bżonn noħroġ nippjanaħħa. Jekk ser nagħmel riċerka mmur fost il-ġimgħa għax weekends niġġennen, kull fejt mur mifquħ bin-nies. U dik li inti forsi il-barranin ma tihomx tort u tfal tal-lum ma jafux kemm kienet sabiħa. Min jaf kemm waqfuk bħali li. Kollu ġennuni, nipprova naqra. Ġifieri hemm min huwa ġentlom u tobbiet li ġib rispett imma min qisu jafek u jippretendi minnek. Nies hemm barra ma jkunux jafuk, allura tipo. Tifhem, ġifieri din ifhimha ta' xejn bil-bniedem ħares li għansellim l ngħidu kelma ma jkun ġara xejn. Però mbagħad ċertu boundaries. Ġieli nara xi celebrity Malti ġifieri sellimli nsellimlu daqshekk ġifieri tipo ma noqgħodx imur indejqu. Kelma l-hemmu law. Issa jiena wkoll noffri tours għall-gżejjer għal dal-postijiet u hekk waqt it-tours jien jista' jiġi 1,000,000,000 darba bniedem għax ngħid isma' hija taw għalhekk qed tifhem. Ġifieri, però ħanejt waħda pereżempju għadna kemm is-sibt ladda mill-tur għall-Gżejjer ta' San Pawl. Sewwa? U n-nies nieħu pjaċir kienu ġentlomi, mistoqsijiet u x'naf. Le, mhux sib nistajbi. Id-degradazzjoni li rajt f'dil-Gżejjer li kont imur minn kont tifel tal-biża'. Ġifieri qed ngħidulhom x'kont nagħmel u x'hemm illum. Anka bini sabiħ li ħaqqu l-ikbar konservazzjoni ħallewh jaqa' ġifieri fi żmien tul ħajti, right? Il-bidlakom speċi aljeni qed jieħdu speċi invażivi. Irħilhom Gżejjer ta' San Pawl. Ġimgħatejn ilu mort jew 3 ġimgħat mort nagħmel studju żgħir Kamuna. Tqallajt men. Meta qed ngħidlek tqallajt. Karozzi mitluqinu, Karozzi issu scrapyard. Kif qed jaslu karozzi? Tgħidli x'inġi kellim tiġat jgħidli barku jagħmlu barku u probabbli qasmu minn hawnx, ġifieri. U ma nafx kemm il-dajsa kien blub barku nieżel l-ilma ħater il-karozza u kull karozza li tibqa' hemmhekk tagħmel ftit xhur taħdem għax hemmhekk l-elementi huma gravi u kif tieqaf taħdem tiġi scrapyard. Literalment. Ġifieri titil petrol. Mela, għandek Blue Lagoon ġie f'gat b'tal-imot li x-xahar inqeret bl-ammont ta' lectures, xugamani, nies ipoġġu ġifieri il-pjanti qed jisparsaw għal aġli. Mhux hekk. Traffic ta' Laneċ m'għax min imur jom hemm. Traffic ta' Laneċ ġejn u sejn għax issa Santa Marja l-qwa. Insomma. U l-aħħar li mort li ħaġa l-impressjonatni kienet apart il-karozzi, għax il-karozzi dejjem niftakar dawk it-tliet karozzi jiġru jien, mela għandek daw il-food trucks galor. Hemmhekk. M'hemmx 20-30 wieħed. Food trucks. Għastjaj li ilu. Min nisla ta' Blue Lagoon. Tibqa' tiela sa fejn kien hemm dik il-binja li hija tat-toilets. Food truck dejjem, mhux food trucks biss, food trucks, locker trucks biex tħalli l-affarijiet hemm, jiġri it-triq wassawa. Emmek tal-bizza ġifijiena kif nil-Landja Kamuna l ma nagħmel ġirja bla nifs biex noħorġ minn Blue Lagoon, biex noħorġ minn nies. Sewa, żdiedu toroq fuq Kamuna. Ġifieri x-xahar qasmuhom right, karozzi galor u karozzi hemmhekk meta jisuqu għal tagħhom u meta jsuqu jtalqgħu jollu l-abra. It-trap għax m'hemmx tarmak. U dak l-abra dejjem itmur fuq ix-xahar u fuq il-pjanti ma jħodux photosynthesis. Ta' inti, eżatt. L-impressjonajt ruħi l-aħħar li mort Kamuna li s-soltu all right, Blue Lagoon dejjem naqgħu f'gat, però ħafna postijiet kif taqbes
fejn jidulu l-forn. Bad vojt, ma tara xejn, ma tarax nies. Darba, tant kien hemm nies li mort sa naħa l-ħar ta' Kamuna, min jaf kif inni Kamuna, nidulu l-batterija fejn kien hemm il-farm ta' Ħnieżer. Naffi. Semmek, ġifieri, jisna qed nimxi l-belt. Bin-nies. Ġifieri bin-nies fil-passaġġi, u anke nies fix-xahar, ġifieri il-passaġġi mifquhom bin-nies, u fix-xahar tara dawk il-one-offs nies jimxu. Kulħadd jimxu. Ġifieri meta bdew jgħidu mhux ħadħol dil-każ ta' Kepingaw, għax u xorta qiegħda bla sens, però kemm xi ħadd qal isma' qed ikun hemm 12,000 ruħ Kamuna, u rridu niżluhom 4,000. Għal-bidu xilla qed jgħid, mhux qed jesaġeraw. Kamuna mifquha. Tal-bini li ħajinbena hemmhekk pasta żgħata. By the way. Pasta żgħata ta' Kristu. Mhux jien mort is-sibt. Mort darba fost il-ġimgħa l-istess. Biex fejn ir-riserva tal-Asafar? Mela l-Asafar ħajnżlu hemm. L-Asafar li hemm hemmhekk huma tal-post. Imma jekk inti għandek in-nies jippassiġġaw ġewwi taħmar, jippassiġġaw kull ħofra. Għadni kemm ħadd intervju tal-BirdLife ukoll. Iwa? Iwa, kien Niki, vera tad-doluri. Barbara? Ejja. Tifel tal-ostja. Mela. Ġifieri jista' jgħidlek hu, ġifieri forsi jgħidilek iktar b'mod pulit, u jien ngħidlek iktar mod raff. Imma jien m'hemmx ħajta fil-sini dawn l-affarijiet. Jiena rajdi tal-bini li ħajinbena u vera pasta żgħata mela ma tistax tikkampja tmur camping x'imkien titpermess jew ma tistax tagħmel kamp x'imkien u naf li jiena jekk ħanikkampja ħaniġbor u mhux ħanħallih miġ u mhux ħanfott il-natura. U camping site. Issa Baghdad, nies fuq xulxin. Hemmhekk. Għax hemm camping site uffiċjali. Hemm camping site uffiċjali. ċal huwa minn posta li. Malta ma nistax immur nagħmel camping x'imkien fejn ma jkunx hemm nies. Le, tiġi trabil. Tiġi trabil, mela aħna ma nistgħux nagħmlu camping x'imkien għal-kwit. U hemmhekk jista' jinbena. U l-camping site hemmhekk, x'imur nagħmel camping site hemmhekk meta tant hemm nies ġal-camping site. Isqed ġa villaġġ. Mhux hekk. Ġifieri u da xaqgħod bil-lejl jien mort tal-paċi biex nara l-istilel u biex nisma' l-kwiet. Disco. Ġifieri storbju għajat u kummedi u mbagħad jekk ikunu nies qegħdin jieħdu pjaċir hemmhekk jien rrid immur x'imkien naqra iżolat. Ħanoqgħod niġi insikket iż-żgħażagħ jekk mort bit-tfal. Overpopulation enormi, ġifieri m'hemmx. Naħseb iktar koordinazzjoni tas-sistema m'hemmx tajjeb. Ġifieri dik problema wkoll oħra. Xtaqt inkellmek ukoll fuq li tkellimt ma' Niki wkoll. In-nuqqas ta' safar li jiġu hawnhekk m'għadhomx jinżlu hawnhekk naqsu ħafna l-safar. U qatt nanalizza nara l-affarijiet, naħseb u rajt posta dil-ġimgħa tiegħek li hemm ħafna fresh water fuq Kamuna. Ilma ġifieri li jista' jinxtorob. Naħseb dik waħda mill-fatturi li naqs il-pajsaġġ bil-bini. Dik ix qallek għax ħalli nibni fuqu għax kien hemm tant kemm qed naffarijiet, imma pratikament waħda mill-problemi li għandna hija li nqabdu la safaru. Mela. Ġifieri dik waħda minnhom. Issa. L-iktar waħda ovvja dik. Ġifieri l-bniedem, ma l-bniedem ikompli jfotti l-annimal. Peress li aħna ħadna l-pajsaġġ. Malta ma dakx issib daqshekk il-maħelu bħalma ssib f'pajjiżi oħra, ġifieri l-asfur ħajġi hawn, mhux ħajsib ilma u ħajtlaq. Il-kunċett tal-safar, sewwa, jista' jkollu mhux kulħadd jaqbel miegħi. Apparti li Malta naturali nix, vera. Ġifieri maħni Switzerland. Però diskuża li ħabba l-ilma biss. Ħajdlek għala. Jiena bl-istudji tiegħi jienu ġefri morna Lampedusa, Linosa, Lampione, Pantelleria, dawk żejjer Lampedusa isa Malta, eżatt, isek qed tara Kamuna eżaġerata. Slava ċallostja. Issa, dal-gżejjer għasadir artifiċjali ma rajtin. Artifiċjali, ġed nitkellmu ġiebja. Mhux għax m'hemmx ta', imma ma rajx bl-ilma. U xorta mifquwejn bla safar. Mifquwejn bil-gamjem, bil-kolardaf, niftakar meta morċi. Eżempju, għasafar li ġu Malta. Ma jibqawx fil-post jitilqu. Le, mux li ma jibqawx biss fil-post, ma nisma di. Ebejtu, ebejtu. Mela jien ma nisaqat Linosa nix fiktar mill-Lampedusa darġa. U volcanic biex taxxaqat tal-aktar temperatura l-art sewda.
Kemm qegħdin il-bot minna dawk? Bejt iċ-ċif jew? Apparti iċ-ċif kollhom kien. U ċif ma jbejġ biss fejn jkun hemm popolazzjoni enormi ta' gawi li rajna Lampedusa. Ma ssibhomx flimkien daw. Għax huwa antipatku gawi gerex kollox. La Safar ukoll. La Safar il-ġojjini ma nsi jaqaddi nimxu għaw Malta u bħalu dak it-tip ta' ambjent tullir. Pjanta buq żgħira, ambroxxel żgħir. Literalment nimxu u minn fuq wejn bil-bejtit tal-ġojjini. Mimlijin. Allora ma taħsibx li taffetwa di biċċa xogħol tal-ilma? M'hemmx ilma. Imma ma taffetwax ġifieri. Mhux ma taffetwax, imma hija waħda mill-ftit. Ġifieri għandu bżonn li kellu l-ilma l-asfur, imma l-asfur tiskanta kemm hu reżiljenti. Kapaċi ġib ħafna mill-ilma mill-insetti nnifsu. Mill-insetti nnifsu. U da ġejjinu sejjin il-buful u buful kemm trid, ġojjini, griedel, isma' mur saqallija. Ġo park, mux jesqallija anka ġo shopping mall kif tiftaħ it-tieqa mifquħ bil-griedel. ċawl. U ċawl, l-affajt komuni tal-Ewropa, l-affajt komuni tal-Mediterran, ma għanniex. Allora taħsibx x'ma. Ma x'inhu l-post li mela aħna mdawrin. Kullum kien. U post Malta u Kreta m'hemmx għalfej. L-impatt tal-bniedem, Kreta għandhom, imma nqas, Kreta problema ta' kaċċa wkoll. Għaw xanna, ma il-prinċipali huma kaċċa u nsib, għaxejn noqogħdu nduru mal-lewżon noqogħdu nillaqgħu l-ċekki Peppi. Jien għandi familja, għandi kaċċaturi fil-familja, kulħadd għandhom saħħa kbira Malta. Full stop, toqgħodx tgħid li għax jagħmlu l-ġid, mela m'hemmx, hemm minnhom jagħmlu l-ġid innatfu, hemm minnhom jieħdu ħsieb mażġarijiet tagħhom. Ma tistax tiġbor. Hemm skop ukoll. Ma tistax tiġbor kulħadd jagħmlu l-ġid, hemm minnhom għażadhom kaċċaturi u ġaddura jmorru jieħdu ritratti. Ġifieri dawk marru oltre għall-aħjar saru n-nies li jirrekordjaw l-asab u bir-rispett kollu lejn kulħadd. Kemm għandna birdwatchers? Meta kaċċatur joħroġ b'kamera, champion iktar minn birdwatcher li jaf jieħu ritratti għax dan kaċċatur fid-dem, ġifieri dan jilaw jiċċun bjaħbajna u jisparalu kien, issa jiċċun bjaħbajna u jħodlu ritratti. Ġifieri ir-records li kapaċi jipprovdu daw in-nies meta hemm minnhom qalbu hekk. Pero ma xiex indur mal-lewża, il-kaċċa u l-insib jagħmlu impatt kbir, ma dawk l-ewwel. Imma mhux huma weħedhom, laqqas. Bini 37% Malta. Anzi, dal-aħħar qegħdin ma Safar jaddattaw għall-bini tagħna pereżempju il-Meril. Ejwa għalli kiju. Il-Meril qed ibejjed anke l-uffiċċju tiegħi. Ma ġembu fejn qatt kont immaġina l-Meril li bejjed in-naxxar. Sawa qabel kont il-Meril xi ħaġa tal-irdumijiet. Għaddatta ħaret studju milux minn Natalino Fenek u Michael Sammut. Studju interessanti immens, għadu jistudjaw kif il-Meril, tantu hekk anke nies tal-BirdLife u nies jien insegwihom fuq il-paġni. Qed jixtru id-dut minn għandi biex jagħmluh fuq il-bird table biex jiġi l-asfur qogħdu jieħdu ritratti. Jiġifieri anke hemm ċertu safar adattaw, ma ċertu safar ma jadattawx għall-ambjent urban. Issa. Taf fejn qed jien hemm l-ammiri, taf li hemm seqer minn hemmhekk. Mela, hemmhekk hemm. Inti taf li jiena noħsib hemmhekk, għandi biċċa noħsib. L-ammiri? Le mhux l-ammiri, naħa l-oħra tal-anzjani. Sawa? Hemmhekk hemm miżblantika. Sawa? Illum naturali sabiħa. Meta mmorru nagħmlu xi xogħol hemmhekk, jiġifieri Badan Spanjulet, tiġi li rajt il-Badan barra minn żmien u hemmhekk. Jibqa' hemmhekk għax hemmhekk faċċata tiegħi hemm danaw xejdulu fejn jitla l-ilma. San Vincenz, ma nafx dak dejjem ibidlulu ismu insomma dak il-post hemm. Hemm knisja f'nofs hemm Parmer il għandi dubju kemm xi tibejjed fuq il-kopla nettin kollu hemm Janni. Ġejju sejjer mill-miżblajti ngħidu l-miżbla għall-kappella ġejju sejjer. Kont qed fuq il-bejt u rajtu jdurek, entak seqer minn. U Sturnell, u Kolar Dav. Sturnell kem trid, sħab ikun hemm ta' Sturnell. Fejjem is-siġar, għax tant għawaċ ta' siġar, mela xawa hawnhekk, mela. Semmejna l-attività tal-bniedem, issek tgħidilha kaċċa jew poaching, stick story oħra. Għandek il-bini sfrenat, sewa, nuqqas ta' siġar. Pestiċidi, sejm ġal pest management u pet friendly. Imma xorta hemm mod u mod kif tapplikah. Tihom tort li jbexxu n-nies. Mhux il-kubrit kienet joqtol il-kubrit jagħmel ħsar. Però
Bat minn rabbi 4 pjanti għaw Malta, ma t-teċtor, mux bitċajt jien naf nies li xċaqu jaqilbu organic 100%. Ma twassax frotta men. Sawa, il-bex li għaw jgħamil ħsara u għazu effettiv. Dik storja b'sistemi tal-Europa reċenti. Ejja, le, bdejt nara di fuqa, għax dak kienu jużaw xi tip ta' pesticide u tal-pesticide jagħmel ħsara l-bniedem, ma issa tqabdu dal-pesticide u ma jaħdimx. Ġifieri. Issa l-affarijiet kollha semmejna, għadna semmejna l-ilma. Mela, ħanaqalbu għall-ilma. Għaw nuqqas ilma u Malta, għaw ħafna. Però dik hija skuża li jużaw in-nies li ma jidux jaċċettaw ir-realtà għalfej prinċiparjament għandna nuqqas ta' safar. Le, jiena ġosta x'kuntent naħseb u rajt il-post tiegħek qed tistjamela għalhekk ikun hemm la safar kemm huna ħafna. Għaw widien, għaw midien, mela għaw il-widien, għaw il-ġibjuni, għaw l-għadajar, għaw il-ponza, għaw il-funtani. Li Malta dejjin is-sena kollha. Ġifieri għaw widien bħalissa is-sajf għad iżommu. Sewa nsemmilek ftit, għajn il-papri għawdex, sarraflu, wit lejqa, għajn irħana. Kolla jżommu ftit, jonqosu jżommu. Mela waħda, l-ilma li hemm għajn tkellmu fuq ċedwit lakes. Dizastru ekoloġiku. Mela l-ilma li hemm jiġġibet mill-bdiewa u nistan madwar b'mod m'hemmx kontroll li nġibuh xot li namlu ħsara ġivi, du memx l-alien species għadna għassemmejnijom dawk, għazrinċijiet, għad-dragonflies Malti. Għazrinċijiet għanna tip alien għaw Malta. Eżatt. Mela għajn nitkellmu fuq il-naturali, mela għajn du jkun memx xej alien, pjanti u annimali. U għem il-biodiversità lokali. Dawk ukoll billi nġbdu l-ilma, qed neqerduhom. Waħda. Ġara, bl-speċi aljeni, illum jekk tmur Ċedwit Lakes, u t-elejqa, l-istess post, nilablek il-flus li 90% tal-affarijiet li tara huma aljeni. Mela, qasab alien, siġar ta' riċnu alien, eukaliptus alien, annimali, fkieren tal-maħelu, goldfish, mosquito fish, crayfish, galor, naħseb hemm iktar crayfish milli hemm ħama. Sewa. Dakka m'għandux bżonn. Dak jagħmel bħal qabru, ħofra fis-sajf u jibqa' da. Crayfish. U m'għandux bżonn kif nam partner biex jagħmel il-baby. Le, Malta jiena kont li dokumentajt 6 speċi. L-iktar komuni hemm 2 il-crayfish l-aħmar, l-awsta ħamra, dik għandha bżonn mara u raġel. Però mbagħad hemm il-marbled crayfish li huwa parthenogenetic, ġifieri m'għandux bżonn. Imma l-iktar wieħed komuni huwa l-aħmar. Mela hemm xi mod kif tarredika. Imma hemm aħna tinsiex aħna għalfej morru l-baħar. Mela għandek. U resistenti ħafna. Inti għandek miżibilju nies li għamlu ħsara. U ftit ambjentalisti. U l-awtorità. Bej l-ambjentalisti nifisom ukoll hemm id-dibattiti ġidu mhix uniti daw li ħadmu 8 feet. Il-barrani nisimgħu minn aktar minn nisimgħu mill-Malti. Min qiegħed hemm barra qed jifhimni x'qed ngħid. U l-awtoritajiet għandhom ir-regoli tagħhom u jaraw bħażwiemet. Allura ma jaqbdux nies li jgħidu. Jew inkella pereżempju ikun hemm xi ħadd mill-awtorità ma jiffansjax il-A, jaf li A huwa tajjeb, u biex ma jaħdirx miegħu ħalli l-problema għaddejja. Ma nsemmix nies għax ma ħobx nipponta, imma hekk jaħdmu l-affarijiet u min qed hemm barra qed innigżu min jaf li hemm il-verità. Issa. Jekk mur Ċedwit Lakes ma tara xejn, ħlief speċi aljeni. Allura il-speċi indiġeni tant għandhom affarijiet pressures kontrihom mela għandek nuqqas ilma naturali, għandek l-ilma qed jinġibet mill-bdiewa u naqal l-ilma li fadal nifquh bl-aljeni mela żrinċek jitħajjar ibejjed il-bajt tiegħu jikluħ il-crayfish, u l-adult stess taqbdu l-fakruna, ta' tisma' semmejnihom x'għax taf li hemm ħottixxu fuq dik, jiġifieri firien ma nafx kif għad fadal żrinċijiet. U mbagħad hemm f'postijiet fejn l-ilma sew iżomm l-ilma, hemm speċi aljena ta' żrinċ, il-Bedriagas frog. Ma dak mhux hemm biss tajjed. Dak sibtu żżurriqien. Ejwa kullhom kien hawn issa. Però dal-Bedriagas frog jikber u li jasaf l-istonku tiegħu jibilgħu. Anka jibla kannibalistiku wkoll. Żrinċ ta' Malta m'għandekx ċans jien niftakar. Meta rrekordjat l-ewwel darba. Aħna jdu żrinċ ta' sarraflu dal-Bedriagas frog għax hemm sibnieh l-ewwel darba jew min jgħidlu żrinċ qarib. Għal-bedu niftakar kien hemm iż-żrinċiet normali u minn fejn da introduċewh mit-Turkija.
Ġifieri maħrub jew l-istorja kienet jiena sibtu da fit-99. U deskrivejtu fit-2004. Sewa? U sentejt li tilu publikajt studju ġenetiku biex nqabbel il-genetics. U għadni għaddej fuq xi ħaġa oħra bħalissa miegħu. Ġifieri xjaħt nistudja da, imma ġewwa publication publikajt kelli 18. L-lu għandi 40. U hemm ċans li jikrossjaw le? Imma sarraflu niftakru jien li kien hemm iż-żinġ ta' Malta u bat kielu, spiċċa. U mbagħad għamlu x'intervent qalu li erduh raġem. U għawdex mexa, u dan ma mexiex naturali, għax dan iż-żinġ ta' Malta jimxi fir-raba, da jti qod ħdej sors tal-ma ġiri dak kull fejn mexa tmexxa minn nies. Minn nies. Sewa? U kull post li jżomm lil mas-sena kollha nintroduċu goldfish, nintroduċu il-mosquito fish, dawn huma ħut li eħirlu goldfish ma jżommx fit-tul, imma l-mosquito fish daqs id-dubbien. Dan huwa ħut li ma jagħtix ċans il-larvi u iż-żar ta' ħafna mill-ispeċi ta' dragonflies jikolhom kollha. Ta' żinġ it-tadpoles jattakkaħ ukoll. Sewa, ġi t-tadpole kif imissil hemm il-crayfish jaqbdu, kif imissil wix hemm il-mosquito fish jaqbadha, m'għandux ċans. Iż-żrinġ għandu żrinġ li ħor jikkompetilu, għandu l-fekruna, għandu l-papri u t-tiġiġ, sarraflu fuq papri u tiġiġ. Kollox għaljen. Ma dawk tant huma pressures kbar li l-affarijiet indiġeni ma jgħixux. La safar għandhom biżżejjed il-ma' Malta. Mela m'għandhomx kemuna grazzi għal ex-kaċċatur. Salvo tal-Venew min jafu jgħix hemmhekk. Apparti li forsi ma kienawx edukazzjoni daqshekk kontroduċa ċertu speċi għaljeni ta' għasafar. Ma bisaħħat jew hemm xi ħaġa wkoll. Hemm iċ-ċukars li jgħixu kamuna, hemm il-faġani, dawk kollha introduċihom hu biex il-feżenz u ċukars hemm popolazzjoni kbira. Biskop ta' kaċċa, però naħseb tant bdew pjaċir jarħom jgħixu li ma missomx imbagħad. Imma ħabbek u biex jgħinu anke natura tal-post, għamel ħafna ġid kif jafu, għamel ġiex għadajjar. Edin biċċa jgħidu la ta' karwana l-erja. Nħu pjaċir immur hemmhekk kien ħafna x'anka l-natura tagħha kollha ġejja. Hemm ġiex għadajjar li waħda mimlija bil-qasab u l-oħra miftuħa vojta. U la safar kollha pereżempju jekk tmur fis-sitta ta' filgħodu kemm hemm ċukars ma' kemuna u faġani u għasafar li għaddu tal-passa, ġili anka kwak sibġa fija jien, jek tuqgħod bil-qiegħda tistennihom, kulħadd jiġi jxorb naqa' minn hemm u jitlaq. Dil-għadira u għamel sistema fej ittalla minn taħt l-artaw u dejjem mimlija. Għadira vera sabiħa, ġifi dik is-sostnija l-kamuna, dik biss. Ma ġifieri kieku m'hemmx dis-sistema ma jinżel xejn. Kieku m'hemmx dis-sistema hemm naturali. Mhux ma jinżel xejn. Ikun hemm ftit fil-widin temporani. Ġifieri t-teorija tiegħi għandi naqra raġun li jisma' imma peress li għandna ftit ilma. Inti qed tgħid imma kieku m'hemmx il-bniedem fin-nofs. Il-bniedem tant għamel affarijiet riservwari artifiċjali li biżżejjed biex isostni ċertu popolazzjoni ta' safar. Pereżempju semmejtlek dil-għadira, meta timxi kamuna hemm 4 ġibjuni oħra mimlejn bil-ma' ġibjuni kbar. Sewa, u mbagħad la safar tal-masal mastru minn għalija l-ambjent Malta ħadmu, dik il-biċċa fejn kienet fejn il-kappella għamluha kienet camping site qed tagħmel ħafna ħsara, irriġeneraw allura għamluha post ngħidulu bursa l-mastru ġifi fejn l-ilma brackish. Emma għasafar jinżlu hekk bħal mija riserva tal-għadira. Għaw bizziet l-ilma mhux il-problema ideali, l-ikbar problema. L-ikbar problema huwa l-attività tagħna li għaddejja gaż dawn. Ejju, naf, dik problema minnu fem jien niftakar meta kont żgħir, kont issiba dajja l-hemm u law jiġru kont nara aktar safar u affarijiet. Jekk taqsam jekk f'percentaġġi biex jifhmun in-nies qed nivvintaw hekk biex ma jaħsbux li għamilt xi studju perfett, però jiena ħossek li 30-50% l-attività tal-bniedem li teqret l-għasafar, għax laqt nitkun fuq l-għasafar, u dit involvi fatturi minn tagħna u ndaħlu l-kaċċaw l-insib għal noqdux induru mal-lewża. Dik 50%. U mbagħad għandek 40% inkomplu b'attività tal-bniedem fejn jidħol kostruzzjoni, toroq biex distruzzjoni tal-ambjent u kollox. Jekk tiddaħħal l-ilma fl-equation fl-opinjoni tiegħi, 10% tal-problema. 10% tal-problema. Xorta dem. Post niexef, però isma'
tmur sal-Libja. Niexef iktar minn hawn. Mifquh bla safa. Ġifieri tmur fejn tmur. U għax safar adattati. Di interessanti stja. Per eżempju, anki ċertu safar jieħdu xi xorbu wkoll mill-frott ħafna minnhom. Issa, mela semmejt l-ilma. Għaw Malta xotta mill-insetti b'saħħa. Tmur fejn tmur titla saqallija. Saqallija tfakkar inti ta' tfuliti li timxi tara nanna kola tajek. Għaw. Ma dak tarom. Għaw nara farfetta abjad jien tal-kromp. Farfetta. Tejta farfetta. Farfetta abjad. Ejwa għandin kunek meta jien għametu fit-tfuliti kont imdorrijin bit 30 speċi ta' farfett. Ġivi taħt is-siġar għandek il-wall brown, għambat għandek il-passa, ċertu farfett tal-passa ċertu żmien tas-sena. Pass il-farfett? Ejwa mela. Li għadek tarawek, mnalladhom jiġu l-Painted Lady u l-Red Admiral, għax kieku nejdu l-farfetta u l-farfetta xewk. Dal jgħidu tal-lira l-swallowtail, jgħamil żmien ikun hawn minnu ġivi oħra. Mela, namluħ protett oġġett fuq il-karti. Li l-ek jek namlek protett inti għatolkos bil-bodyguards miegħek so, immaġinak. Ħadd ma jista' jmissek, però ma ntikx tieħol. Xorta ħatmut. Mela, farfett, isma' di, farfett protett tal-aħħar se siblek wieħed ibbalzmat. Ma tistax tmissu, ma tista' tagħmel xejn. Mela, bini ma jkollx mill-ġebel da, u mill-konkos u mill-bricks. L-arti li taraw agrikoli li minna li komu ftuħ kampanja, miex dik hija art maħduma mill-bniedem għall-iskop tal-bniedem mifquha bil-bex. Ma dan l-unika post li fadallu dal-annimal u fl-ambjent naturali li fadal remnants, xinaqa xar, xinaqa. U l-iktar post li fadallu huwa fit-triq bejn il-ħajt u tarmak jikber il-ħaxix salvaġġ li għaw min jgħidlu ħaxix ħażin. U hemmhekk l-iktar tiskanta li jżomm biodiversità ta' insetti u frifet u affaritek. Per eżempju s-siġra, il-pjanta tal-bużbies, dal-farfett tal-lira li qed ngħidilkom li swolti li bejjete. Dak naraw ħaxix ħażin. U fl-aqwa fil-pik tal-bajt u tal-fost aw tal-katerpillar. Immorru naqtawh. Ara kemm hu veru, insellimlu minn hawn, wieħed mill-sintki ġodda ta' ħazzebu għadu żgħir. Rajtu jikber jien, ċertu għed Steve Zammit Lupi. Da ġej minn kamp ambientali. Qabad sistemi ġaħazzebuċ stess prova l-inqas li il-ħaxix salvaġġ jaqtaħ bis fis-sajf ħalli ma jkunx perikoluż siġar meta jkun nixef, allora tajt ċans il-naħal jixrob idakkar l-insetti jgħixu, imma ħaduha ħafna nies kontri għax qed tħalli l-ħaxix ikraħ. Ħaxix ikraħ meta titla' l-luxa, is-silla u da għalihom. U l-ikbar ġlida li għandu, mux li ħawel, l-ikbar ġlida li għandu għalli kulħadd qoddiemu konkos irid. U bil-konkos għaw ħalli ma jġiġ xaħti pex li bil-kelb u ġnavien. Dik il-mentalità tanti hija kera. U anka l-barranin li ġuwa Malta, taħsibx li huma l-barranin ambientalisti, ħafna minnhom jiġu għax-xogħol. Gaming, da ħafna minnhom ikunu dak li ngħidilhom city people. Jiġu jitnejku. L-għak mux pajizom, sawa, daw minn ġoflet jaħdmu għal ġoflet, jaw minn nuqqas joħġu mill-flet taħħom stess, għax kollox online, sawa, bad dawk il-ftit nies li huma ambientalisti barranin, ħafna dabis insir nafhom jien, u ma konxi u werrin, jgħidu li aħna ġejna u għax-xogħol u ma xfejt mu. Jien għandi wieħed jaħdem miegħi, biex naqbad nitħaq, għas għandhom mejdettar. Mal-arti joħotu. Jien nafx nara, fis-servizzi li niprovdu, jien nafx nara. Ġifi, qed isiru liġijiet biex ikunu aktar humane il-postijiet, imma jien nafx nara, hemm qiegħda l-fawna, ġaflet sitta dawk in-nies. 20 ġaflet. Problematika kbir. Imma ġifi. Bħalma tinti l-aħħar darba inti ġibni nsi li s-sistema ta' dranaġġ biex tlaħħaq. Mhux hekk. Ara, hemm ħafna. Għawek uħat jiprofa jillaba ta' subaħ dritt u ma' direttivi tal-Europa u da. Pero jenna naħseb, forsi jinn nistama selvaċ, jistajkun. Pero jenna għanidlek, jina l-lum il-ġurnata, mux etnejt li mandiġ bżon il-reputazzjoni tan-nies, pero niġi nitmejjel, għax inti fid-dinja tistax toġob il-kulħadd. Le, impossibbli. Sawa, tagħmel sa jgħidu da. Allura jiena għarf ħanipprova Tipprova tagħmel awareness, allura kif ħaram xi kollox, jekk jipprovaw il-ġok, man. Ejwa, isma' meta kont żejr provajt nimxi bil-pinna u klamar. U l-ikbar dispjaċir l-għandi li ħabba dawk l-affarijiet
Stajt nagħmel iktar, meta tkun 14 sena, 18 sena toqgħod kawtiku iktar. Eżattament. Meta tikber l-età tiegħek toqgħod kawtiku ħabba li għandek it-tfal u hekk. Però la naf li qed nagħmel xi ħaġa tal-ġid. Imma ħabba fine lining, fine tuning tal-kitba ma tasalx għax ma jħobbux ċertu individwali. Hemm naqgħu nqum jien. Inti għasadek tippubblika ġurnali għaw. Malta ma nippubblikax xejn. U għal-għas noqgħod nagħti każ ċertu qaqat. Waħda mill-affarijiet li dis-sena jien ippubblikajt. Forsi għax ma tallibx. Dis-sena pubblikajt studju jiena fejjed u għall-20 anniversarju minn dun qerdet il-Graham Show ta' Gżira ta' San Pawl. Astju. Ejwa. Dik jiena skopret li qed tinqered kelli 12-13 sena. Mux ħadħol fil-mertu tal-studju u minn kien dak iż-żmien. M'hemm xans nerġgħu nġibuha jew. Ġej. Mela, dil-Graham Show inqerdet fl-2005 u għal ċertu autoritajiet għadak min jgħidulek probably għadha tiżisti. Issa dimx qed infittxu għal Las Vegas jew l-Amerika, ġa Gżira 20 darba laqs dil-kamera qegħdin nitkellmu fuq ġifieri. U kull ambjentalist u kull studjus li ġew minn barra qalu li ma qed niċċajtaw jew. Anyway. U jiena inħossni guilty sa ċertu punt li kont tifel u ma mxejx mal-istinti tiegħi bħalma nagħmel illum. Sewa, u dik xula ġiet estinta. Issa. Jienu inti lew ħaġa qabel ma tkellimna u għedna niddiskutu il-de-extinction. U l-kolossa u nitlu fija. Però se ngħidlek minn issa. Hemm xemm etika fuq il ħaġa li hemm. Malta qegħdin mod fraġli. Ħanitkellmu fuq Malta. Tantu fraġli li beggars are not choosers u Malta tlifna ħafna speċi, sewa, issek tlifna siġra ta' ċitru. Mux ċitru, sorry, ħanġib eżempju, siġra ta' ċipres. Tgħidlu was inqerdet minn Malta, nġibu mill-Italja. Hemm kemm tit minna, vera. Differenti imma. Imma anke jekk tidher l-istess, ġenetikament dawk differenti. Differenti, sewa. Mela Malta x'għandna bżonn l-iktar ħaġa importanti, għandna bżonn gene bank ta' kull jekk jista' jkun kull organizmu li huwa native, li huwa indiġenu u endemiku. Endemiku iktar importanti, dik waħda. Ma rridux naslu li ngħidu u issanna l-teknoloġija li oġġett extinct inġibuh, le, għal-ħares ta' salem. Irridu oġġett li qiegħed fil-periklu nagħmlu x'nagħmlu biex nikkonservaw ġiex modi. Waħda tirriġeneru l-ambjent tiegħu u mhux noqogħdu ngħidu jew biċċa Graham Show biċċa nagħmlu le. Jekk huwa bżonn jus u m'hemmx dan ta' bini. U da, jekk huwa protett iż-żona tibqa' protetta. Daqshekk. Bħalma jiġi barra għan-nemla huwa fuq skyscraper milli tintela. Sewwa? Tinsaqsik fuq il-nemel. Naqbżu fuq suġġett naqra żejra. Kemm fire ants hawnhekk? Hawnhekk m'hawnx fire ants suppost. Imma suppost m'hawnx. Suppost m'hawnx. Ġifieri jiena sa fejna fin kellmuni fuq għadi u fittixt kull ħaġa li waslet lill-uffiċċju studjajta jien u mort hemmhekk. Sissa għadna ma nsibniex l-ispeċi li qed tagħmel ħsara kbira l-Italja, m'ilux ippubblikajt artiklu fuqha. Sissa. L-aħħar darba orini. Ma tiġi ma' qasrija da? Orini nemmlu sieħbi. U jisu fl-orange fl-aħmar. Ejwa għandna isma' Malta għandna fuq jekk mhux se żball 52 speċi ta' nemel u hemm minnhom endemiċi, hemm pereżempju hemm nemlu vera interessanti kemm huna darba ntqajt miegħu jgħidulu Malta slave keeping ant li dan huwa nemlu. Li jiex skjaf ma speċi ta' nemel oħra. Għanna ħafna fajt interessanti għal Malta u jien niġi nitkellem ċertu arroganza, imma bdiqa u biswit ta' qalb ta' mhux biex nidher kiesaħ kemm jinku. Inta naflet tagħmel xogħol sew tipprova tikkonserva. Jien meta nitkellem fuq dawn l-affarijiet titla li oqlaw jisni tlift ċaħat mill-familja. Għax titkellem passjoni. Għax dik oġġett jien li fit-tfuliti tawni tant pjaċir. U l-lum il-ġurnata mmur nitkellem jisom dinozawri kollox estint. Qed tifhem. Li kont ngħid huwa li rridu nippreservaw l-ispeċi ta' Malta at all costs. Imma apparti li nippreservawhom ġiex affarijiet nippreservaw l-ambjent tagħhom u jkollna captive breeding projects ta' dal-affarijiet mhux dal ħafna mela Graham Show ma tistax tmissa. U mbagħad ħadd mu kapaċi jrabbi l-Graham Show. Sawa? Sib grupp ta' nies li herpiculturists li jrabbu li daw bla dubju mhux tħallasom daw volontarjament jagħmluhom kieku s-siperba naf minn nies jgħidhom isma' għaw Graham Show qiegħda fil-periklu. Breed jawwa. Għaj tasibx taħajdulok bi prezz ta'.
daw ħajamluhom minn qalbhom, għax dawn għalihom mhux bil-fors. Passjonati. Emmejja, ma dik tkun irregolata, bla dubju, però tkun it's a must. Oltre minn hekk, irid ikollna gene banks li jekk speċi bħal ta' salmonet tiġi estinta, illum mixin għal dik it-teknoloġija ta' de-extinction. Sawa? Issa, għal min ma jafxinu de-extinction hemm barra. Hija xi ħaġa fenomenali. Hija xi ħaġa fenomenali. Mela, aħna jienu inti gbirna fl-era ta' Jurassic Park. Sawa? U naħseb l-impatt li ħalla fuq Jurassic Park kien jien ta' 8 snin kif Jurassic Park bdejt. Normal kull gżira li nsibha Malta u kull darba nitlaw nhar Grimxula qis nisib dinożawr ġdid fuq gżira ġdida. U tant qajt iffissat fuqha li bnejt il-karriera tiegħi madwar dal-ħaġa. Ġifieri kemm jagħmel impatt film. Fil-waqt li kien fantaxjenza, letteralment, ġifieri Michael Crichton minn kitbu kien jaqbad naqam ir-realtà u jivvinta u joħloq storja sabiħa. Sawa? Jew storja għax sabiħa. Illum il-ġurnata qegħdin dik l-era. Illum hemm kumpanija magħrufa l-Amerika, Colossal, li daw sintendi mhux qed li naqbel kollox, però on the right track. Ġifieri daw letteralment li hemm investituri naħseb kull investitur b'saħħtu daqs Malta 3 darbiet. Xorta naħseb li ma jkunux eżattament ma jkunu viċin. Mela, għawġej. L-ewwel nett l-isfortuna hija li daw jiddependu minn nies miljonarji. Pereżempju jridu impressjonaw persuna bħal Peter Jackson, bħal li għamel Lord of the Rings, bħal dak li għamel Game of Thrones, li xismu xaqas Game of Thrones. Dire Wolf, sum. Issa. Dik hemmhekk tiġi il-fuck-up. Għax inti jew ħażżomm ma' xjenza, jew ħad toħloq oġġett biex timpressjona l-sponsor tiegħek. Jikseb ta' jagħmlu l-limamitu ta' żmien sejn, mela. Huma qed jaħdmu fuq diversi affarijiet qed jaħdmu fuq ċertu mart li mmodifikaw xi dan huwa gene editing. Synthetic biology. Dik rid tinkellmek fuq ukoll. Ħabba l-gene pool. Il-gene pool mhux ħajkun vast imma. Le. Mela, ħanidikom x'għamlu s'issa għax hemm ħafna mbagħad barra. Insew id-dire wolf ftit li huwa l-ewwel annimal li qed jgħidu li huwa de-extinction. Diġà għamlu ġid billi għax inti il-pubbliċità hija kollox. Inti hawnhekk għandek Arnold Ġeberras allura ħajfollow kieku ġib il-Brad Pitt, il-podcast tiegħek naħseb tispar iktar minn Arnold Ġeberras. Qed ngħid sewwa. Ma jfissirx li Brad Pitt jafar iktar minn Arnold fuq da s-suġġett. Ma nafx xejn fuq da s-suġġett. Imma mhux ħatalek Brad Pitt miegħi. Qed tifhem. Issa, dik il-punt huwa da. Daw in-nies biex iġibu daw l-sponsors jridu jagħmlu dak il-poster animal. Sawa? U dire wolf dak li hu fil-verità la semmew li ħajintroduċuħu xejn. Daw sabu daw għamlu hekk, daw sabu għax l-irjus ta' dire wolves pjuttost komuni. Użaw sinna miexi 15,000 sen ilu u ras miexi 72,000 sen ilu. Minn dik il-mada mal-ħoxna. Ħafna qabel. Le, mill-lad mal-ħoxna. Mill-lad mal-ħoxna fimdek, sorry. Għedni ċedu jidda. Ma tistax tgħid jaf kienu. Le, kien hemm nies. Fl-istess żmien. Isma' jien għandi feeling kbir li dire wolf jew dirett jew indirettament l-estinzjoni tiegħu mhux il-climate change, hija l-impatt tal-bniedem. Se provajna niddemonstikaw ukoll. Ma nafx, imma l-impatt tal-bniedem li qeret il-megafauna bħal woolly mammoths, woolly rhino u dawk il-mammifer kbar, inti jekk annimal bħal dak taqridlu l-ikel sors kbir, fuq xi ħajjix. Mela, żwijajna xi ħaġa qabel ma mmur hemmhekk. Colossal diġà għamlu ġid billi hemm tip ta' red wolf qiegħed fil-periklu li nqered ħabba ġibu kemm miżara tiegħu. U iddiversifikaw il-ġins tiegħu biex iżidulu l-gene pool. Diġà. Imma eżattament, jiġifieri da jekk iridu joħolqu peg diversità ta' dire wolves. Irridu jerġgħu joqogħdu jimmodifikaw il-gene pool biex ma jkunx hemm l-istess. Mela ħalilek l-istorja minn fejn tibda dan għandek hekk. Fuq 30 sen ilu kien hawn l-ewwel cloning. Ta' dik Dolly. U kien mhux perfett għax il-multu ma jkollhomx fih da. Fi-2000 tkun dika. Fit-2000 jew fit-2020 naħseb għax mhux qed niftakar bl-amment kien hemm tip ta' moża. Klonja ħafna annimali oħra klieb ta' tesuda. Però kien hemm moża li kienet fil-periklu ta' estinzjoni, mhux periklu, erdet insomma. U l-aħħar waħda qala ċidaqqa u mietet, ħadula l-klon, ħadula l-ġins u klonjawha.
u twildet għal ftit minuti u mietet. Dik kien l-ewwel klon ta' speċi estinta, mhux bħal naċ. Dan huwa qed jgħidu l-ewwel de-extinction. Però hawn tittara biex jifmu sew in-nies li hemm barra, da mhux qabdu d-DNA ta' direwolf u ta' ġa wolf. Dik ma qed jifhimha ħażin. Għax id-DNA ta' direwolf tant hija fragmentata li mhix kompluta. Allura x'għamlu? Minflok ħanfehmek hekk. Minflok jiena klon jgħid lilek, ħadd iċ-ċelloli ħadd il-mappa tiegħek. Il-blueprint. U minni l-Arnold li m'għandix naqsam miegħek sajal. Neħħew il-ġins li għamlu Arnold. U żammew il-ġins li għamlu Sajan u modifikawhom ġifieri mela Sajan iqsar. Sajan għajneħ bluni mhux kannella, xelu dawk il-ġins, minn Arnold immamlu, ma missewx il-Sajan, Sajan huwa blueprint biss. U mbagħad tafawhom ġamara normali surrogate u twieled kopja ta' Sajan imma mhux minn Sajan, mhux klon ta' Sajan. U direwolf sek li għamlu, direwolves qabdu numru ta' ġins, ġifieri, id-direwolf għara kamu veru ma mhuwiex closely related tal-wolf, huwa closely related tal-African Jackal. Ġivi, u related, memx direct lineage ta' direwolf, Xi 70,000 sena minna li differenza. Le, 5 miljoni. 5 l-rostja. Mela. Issa, allura, minn Grey Wolf, qabdu batlu l-bajda tal-Grey Wolf biex niftehmu literalment jisek għandek fiex konvojt. U immodifikaw ġins tal-Grey Wolf biex jikkopjaw il-direwolf li jafu. Sawa, jisek għattejt. Ġifiri jek kienu jidru, il-direwolf. Safejn nafu. Inti jisek għattejt, ħat ibni torjet l-għanna mal-kosta. Sawa? Dak mux tal-Franka? Inti biex tiklaw jaxxie tagħmel. Taqbad dak il-torri u tieħdu sqallija. Però sqallija għandhom ġebla tal-lava. Sawa? X'għamlu? Qabdu l-ġebla tal-lava. Ikkopjaw it-torri ta' Malta u bnewh bil-ġebla tal-lava. Tifhem? Ġifieri id-direwolves li ħajjin illum huma simili jew jista' jkunu identiċi tad-direwolves. Issa time will tell għax għadhom. Ma nistax ikunu nafu bħala kif kienu kuluri ġifieri taħseb li kienu. Jekk sabu l-ġin li għax jiena naf li u kien kellhom ġins tad-daqs, ġins ta' ċertu behaviors. U fragmented genes daw, raw. Ma nafx jekk mhux tal-kulur, ħankun esmi, jekk tal-kulur għandi feeling jien li għamluh skont Game of Thrones. Hekk nemmena. Da direwolf għandhom 6 xhur għadhom il-frieħ. Issa naraw jekk mhux vera jikber daqs liħor, jien ngħidlek jikber daqs liħor. Id-direwolf kien fih xi 25-30% ikbar mill-Grey Wolf. Però dak li sar issa, u probabbli huma qed jaħdmu fuq il-woolly mammoth, it-tajla sin u d-dodo. Probabbli se jagħmlu l-istess li se jaqbdu ċelloli tal-Asian elephant li huwa l-qreb tal-woolly mammoth. U jixjelu l-ġins biex iġibuh jixbaħ li l-woolly mammoth eżatt. Issa differenzi hija li woolly mammoth għandna friżati. Allura nafu eżatt kif kien. Jekk jieħdu żball jafu l-żball. Anke woolly rhino? Anke woolly. Id-direwolf għadha minn. Ġat-tarpits. Id-dodo għanna, apparti li għanna ħafna għadam, sab fossils għanna ras u sieq biss li huma vera ta' dodo l-ħar l-inqatel. Hemm rix ukoll. Le, m'hemmx. M'hemmx rix. Ta' xem biss ma wiġdin il-ras ta' dodo l-unika waħda li għaw fid-dinja, at Oxford University. Hemm id-DNA ġavija u hemm il-ġilda li għanna idea kif kien jidher. Issa, x'għandna wkoll tajjeb għad-dodo. Pers li ġestint fi żmien in-nies, hemm tpinġijiet, anke tpinġijiet ivarjaw, li ituna idea kif kien id-dodo. Ja, sa dak kienu joqtlu ħaj xejn minn. Toħdaq fuq rasu. Dak qatluħa 60 sena l-skoprew erduh. Tieni toħdaq ġarasu. Qasal li kelma kien. Qasal li kellha. Jien ngħidlek li mhux in-nies erduh in-nies billi qatlu hekk ħafna minnhom, imma erduh in-nies indirettament billi introduċew speċi aljeni bħal ħnieżer, tates, firien u hekk, u kien ibid bajda waħda
Mal-art, għax ma kellux predaturi, u eretek, għax kienu jiklu l-bajt. Tiġi ma rajtek, tiġi wara. Dik qabel ma sifirt. Sibt ħanżir il-mosta. Ħallini. Dak xirik il-poplu xinu mela xaġa bħal dik. Ħasra kellu dwifer din. Xaġa bħal dik marret viral, meta ngħidlek viral, mawx media li ma publikatix, media sensation, nis faqawni u da, ħadd pjaċir għax hemm awareness sa ċertu punt. Awareness minn daw l-animal lovers. Unbat tippubblika xi ħaġa tkun ilek 20 sena taħdem fuqha, u żidu għaża. Ma tix għaża. Insomma, fejn jidħol the extinction javvanzaw qegħdin. Jiġifieri jekk isibu DNA li hija jindilek il-qudiem jinexxilhom DNA fragmentata jimmodifikaw lilha u l-annimali kun klon tal-ispeċi estinta, mhux kif qed jagħmlu issa. Ikun perfett, ġifieri. Jew qrib. Issa, huma wedu lill-pubbliku li sa 2028, ikun hemm l-ewwel woolly mammoth. Taf li rajt l-jum fan tal-Indja u n-nisa għalla bdew jibraxxaw, dak xi stoppet nara, kellu għalla s-suf. Lej kollu ma jkunx. Isma. Ma konx naf li kollu daqshekk, ħanejtek. Ħanati step oħra. Pass ieħor. Daw kollos ħabru xi xahrin qabel ma kienu dis-sensazzjoni ta' dire wolf li għamlu woolly mouse. Ejja, rajt. Dik studjaw id-DNA li tagħmel is-sufa tal-woolly mammoth. U modifikaw ġal ġurdin u ħarġu woolly mice. Ġifieri għandhom it-teknoloġija għandhom. Issa, it-teknoloġija tagħhom kif tista' tintuża tajjeb, mela. Da dire wolf kien show biex juruk we can do it. Sawa, kienet sensazzjoni kbira. Ma semmew xejn li ħajtilquhom fis-salvaġġerek għandhom riserva. Ma tantx jaqbel titlaq fis. Min li qasam ambjentali jom illum imma insomma. Issa, ċertu annimali huma poster boys, inti jekk daw kapaċi jġibu l-woolly mammoth apparti li sensazzjoni u komplu jikbru bil-miljuni ta' flus. Però jiena l-opinjoni tiegħi taqbel ma taqbilx miegħi. Daw teknoloġija tagħhom għandhom tintuża l-ġid. Għalija nemmen ġiex affarijiet. Waħda l-ispeċi li qegħdin endanger nifukaw fuq dawk l-ewwel bħal mamlu tar-red wolf ngħinuhom ma jinqerdux. Dik li ta' ħaġa importanti. Però speċi li qeret il-bniedem, biex nitkellmu dinożawri, speċi li qeret il-bniedem u nistgħu nġibuhom lura. U għandhom impatt pożittiv fl-ambjent li kienu jeżistu jew f'ambjent li hemm bżonnhom, hemmhekk naqbel li jiġu ħafna minnu kontrija di. Speċi per eżempju li tlifna ħafna eżempju jgħidu li il-woolly mammoth kien jiservi biex id-dinja ma tkunx ma tisħonx daqskemmi. Daqskemmi. U per eżempju anki il-giant beaver insejta xiex kien tajjeb. Taf kif kien jagħmilha dik il-woolly mammoth? Mela. Bil-koko. Li apparti, il-woolly mammoth fejn jgħixu ikisser s-siġar jiekol u jagħmel kif qed tgħid inti ukoll billi dejjem jippressa għandna ħafna CO2 maqbud taħt is-silġ. Issa CO2 meta s-silġ jiġi lus jaħrab u jkompli saħħan id-dinja awtomatikament jinħalli s-silġ. Katina. Il-woolly mammoths per stiet bħal Russja fejn it-tandra qegħdin jinħallu bla doġġ. Kien kellna tfgħu il-woolly mammoths hemmhekk u daw jafġu iżommu is-CO2 hemm taħt. Astja? Tantu hekk li diġà għamlu esperimenti oħra fejn introduċew żwiem il-feral u bisons jiġru dal-postijiet u qed jaraw dak l-impatt. Qed tifhem? M'għandix bżonn ġenġis kan ieħor. Issa, xejdulu. It-tajlasin inqerdet naħseb inqas minn senilu, eżatt, għadna ma wasalniex. 36. Fit-36. Fis-salvaġġ inqerdet qabel. Taħseb? Ejwa. Dak x'ismu. Ma l-1890 xi ħaġa kien diġà tal-qed. Forest Garant tgħid li hemm Papua New Guinea. Għadhom jgħidu li ilhom jaraw sightings u qatt m'hemm xejn konfermat. Għax Papua New Guinea sa Lazarus Place. Mela, jalla, ejwa vera, jalla żbaljati kulħadd u tinstab Tasmanian Tiger. Għax jekk tinstab Tasmanian Tiger. Għax hemm min nistgħu nibridjaw. Nistallok li sajru wieħed minnu. Imma jien għandi feeling kbir għax hemm wisq għajnejn fuq it-Tasmania, l-Awstralja spiċċat u da l-idea stinta.
Ejja ngħidu estinta. Jalla jsibu u jalla jagħmlu breeding program mill-ħajjin. Però għax konna wis ignoranti qabel, però jekk ma tinstabx di, hija biċċa xogħol ta' barra minn hawn, ma nafx kif ħajamlu għajn. Jekk iġibu lura de-extinction it-Tasmanian tiger, hija importanti ħafna għall-ekoloġija tal-post, għax diħat ikkontrolla daw ħafna annimali introdotti bħal fniek li qed jagħmlu ħsara it-għates, tikol bladdoċ kieku. Għakamu veru d-dingos għalla volja li huma speċi introdotta imma evolvew fis-salvaġġ għall-Awstralja, imnalla jkunu huma ma staġbin kemm jiklu qtates. Id-dingos minn fejn oriġinaw propju? Id-dingo hija razza ta' kelb iddomestikat minn żmien l-aboriġni, però tant hija antika li evolvit għal subspecies razza unika għall-Awstralja. Għakamu veru, inti kull animal li huwa tal-Awstralja propja huwa marsupil. Marsupil li kollu l-pouch. Koalas, wombats. Apparti għal xi ċuċċa ta' żgħira. Imma għax imbagħad għandek minnhom li huma għandek xi speċi ta' ordni vera primittiva li huma mammiferu l-bejtu, għandek l-eknidja u l-platypus. Il-platypus, dak valenus. Dak ir-radda, dak kollox ponta malla, dak ma nistax jisu papra, jisu beaver. Bil-valenu, ir-radda ibit. Fluorescent. Ngħidlek dak taħwida cocktail tal-bliħ. Jixel ostja. L-evoluzzjoni tiegħu unika dak. Dak huwa jiena li jfakkarni meta il-mammifer kien għadu jbidu dak li ngħidulhom il-mammal-like reptiles. Aħna minn hemm ġejjin, ġifieri aħna xi darba l-antenati tagħna kienu annimali li jbidu. Dika minnu skoprejta li kien hemm 3 kategoriji ta' reptiles bejn reptiles. 3 kategoriji ta' mammiferi. Kemm ma nafx. Mammiferi. Fi żmien id-dinosauri fil-bidu kien hemm reptiles normali. Reptiles, mammal-like reptiles. U l-mammals. Mela. Issa ma nafx hemm iżjed ġifieri. Le, illum hemm inqas, illum hemm 3 tipi ta' mammiferi. Insa rettili dawk huma gruppi oħra. Hemm 3 tipi ta' mammiferi u annimali li għandu sofu ħalib. U ħalib li jradda mammalja. U demmu sħun. Ejwa, issa. Inti għandek il-mammals normali. Normali. Bħalna. U ġrieden, u baleni. U mbagħad għandek il-marsupials. Marsupials ma jagħmlux jiġifieri, ma jaqdux mal-komplement tal-mammiferi. Le, ma mammiferi, ma differenti għax minflok jikber. Jużaw pouch. Minflok joqgħod jikber ġafik. Kif titgħammar jitwieled vera żgħir, jisu għadu embryo żviluppat, jitla' fuqha, jinżel ġal-pouch u ġal-pouch ikun hemm id-drieħ li jixrob minnu jikber hemm. U sakemm jikber dak li nidullu l-ġowi, diġà tqila bliħor. Astja. Mela. Dawk l-annimali li huma oriġinali tal-Awstralja kollha marsupials. Koalas, wombats, it-Tasmanian tiger, it-Tasmanian devil, kollha hekk. U id-dingo tant huwa żgur mhux minn hemm li huwa tip ta' kelb. Huwa bħalna normali. U x'inhi l-ispeċi l-oħra x'tlietet li hemm? Le, gruppi, mhux speċi. Gruppi. Għandek aħna, il-marsupials, u għandek dak il-ftit gruppi li huma nsejt jgħidulhom eżatt. Bħal platypus. Ġifieri dak jaqa' taħt dak grupp ieħor. U kemm għandna minn dak ispeċi? Dawk tużżana toddhom fuq dejjem. Istja. Marsupials hemm kull ħaġa li tiżisti fl-Awstralja, u il-marsupials kienu jeżistu fis-Southern Hemisphere, ġifieri kien hemm l-Amerika, kien hemm l-Afrika. Kien hemm xi Madagaskar ukoll, no? Marsupials. Le mhux marsupials, dawk xejn. Dawk lemurs. Il-lemurs ukoll kienu jinstabu lej il-qiegħ tal-Afrika u anke l-Amerika, inqerdu u ġew endemiċi għal. Hemmhekk kien hemm tigra li nqerdet ukoll tal-post. Mela, u għatem għandna ma qisu tigra? Għatem, ma żgħir, il-predatur il-kbir inqered mal-prej. L-ikbar asfur li qatt teżista. Il-Madagaskar kien. L-elephant bird. Ġibi. Dak il-bajda daqsek. Daqs ġiraffa. Mela, rajtom dawk il-bajtin tal-bliħ. U hemm ħafna xils imma biex ta' Ejju, hemm minnhom hemm bajjiet bijhom. Għad fadal x-xels tagħhom. Sub fossils u hekk. Ma. Ġifi, naġgħu morru għal de-extinction naf li hemm debate ikra. Tippretendix li ħajkollok is-support tal-bniedem komuni. Tinsiex għadna ngħixu f'dinja li għadna. I'm alright, fuck you Jack. Waħda l-Amerika għalija sejra l-ura jien.
iktar qed jeżistu nies dawn ngħidulhom il-creationists li jgħidu li jemnu bl-evoluzzjoni ma ikun hemm intervent sopranaturali. Jien għalija kull min good luck bil-fidi tiegħek, imma kull min jemmen bis-sopranaturali, sopranaturali ġifieri babawijiet, erwieħ, ġenna u infern, jekk inti għandek dak it-tirġa moħħok, mela ma tistax tkun miftuħ 100% għax-xjenza. Sawa? Ma naqbilx miegħu. Jgħadni l-opinjoni tiegħi dejjem. Għal saqbel miegħek kollox. Għax the answers will come from the fringes of reality. U sissa, hekk ġejja l-istorja x'għandek l-alieni. Le, insa l-alieni. Mhux l-istess. Le, dak mhux sopranaturali, dak naturali. Le, ħażin. Ħażin jekk taħt keffa waħda. Jgħid ngħidlek l-affarijiet li huma magħmulin min nies u m'hemm l-ebda evidenza. L-alieni, ħanejdlek kif tiegħi. L-alieni sissa m'għandniex evidenza. Però, mathematically, impossibbli li ma jeżistux l-alieni. Ovvjament. Ma jistax ikun. Imma dal-aħħar eżempju qed nagħmel l-out of body experience u ċertu affarijiet oħra u bqajt inżomm rekord, infatti Mick P. David Patch, ġifieri kien tani naħi li xirrid nagħmel u dan u hekk. Però qed nagħmel esperimenti kif suppost, ġifieri xjentifiċi. Nżomm records ta' xrajt u kollox jiġifieri. Meta nagħmel psychedelics xejdulhom. Le, m'hemmx psychedelics. Out of body experience. Dan qed binaural tunes nisma'hom u noħroġ. Taqpa ġo l-istess post, imma tmur ġodda r-rom, ġodda l-post ieħor. Għad ma tkun l-istess. Minn tiġrilu normali, 20% tan-nies jesperjenzaw normali. Jiġifieri, jaf tkun għaddejt minn inti u nsejta. Jew taf tkun għaddejt minn u tant kemm xokjatek li tqum tgħid l-ostja x'ħal ma kien di. Ostja? Jiġifieri, issa qed nipprova nesperimenta fuq remote viewing. Kollox qed nipprova nesperimenta. Ma xorta mhux sopranaturali? Mela, mhux sopranaturali kif mhux sopranaturali? Għax inti. Ħanejlek, għax dej qed nipprova naqqad xi ħaġa jiena. Ħadd il-wieħed Kit ħatlu interview kellu near death experience, jiġifieri. Fejn da ddiskriva l-istess ħaġa li qed nara jien. Waqt li out of body experience. Allura ħanejlek għal m'għandix sopranaturali dik jien. Inti mill-ewwel ibbażata xjentifikament, mhux qed taffeċ. Mhux qed mhux qed ngħid expert on the answers kollha, li għadni qed nesperimentaw. Le qas ix-xjenza m'hemmx l-answers kollha dejjem niskopru, però jekk inti qed tagħmilha b'mod metodoloġiku u xjentifiku, diġà mhix sopranaturali. Il-kelma sopranaturali hija meta m'hemmx spjegazzjoni. U nimlewh bil-bullshit. Bil-x'naħsbu. X'jista' jkun? Nipprova nsib spjegazzjoni. Iwa. Issa x-xjenza mhix 100% nafu kollox, pereżempju. Possibbli ma nafux. Nafu li kien hemm il-Big Bang 14 x'kien hemm qabel imma? Ma nafux. Imma llum ma nafux. 100 sen ilu. Ma konx teħlem bid-de-extinction, ma konx 100 sen ilu. Il-dinożawri konna naħsbuhom x'aħmet lajt jiġri mal-art. 300 sen ilu ma konniex nafu li jeżistu d-dinożawri. Konna il-ċiniżi kienu jgħidu drakuni għax kienu jsibu l-fossi. Sawa? Ġifieri dan il-progress tax-xjenza ma nafux kollox, imma fejn nafu fatti u fejn ma nafux ma nimlewx bil-babaw. Le, dika huwa misconception ta' x'inhu l-paranormal hawn Malta hemm studju fuq il-paranormal li qed jipprova isma' hemm xi ħaġa u hemm mod ta' kif tiddetektjah. Jekk tittejn inti xjenzat u nistgħu napplikaw għalija. Jien fejn jidħol għaljeni, kif qedlek jiena kont onest magħkom u kellimtkom fuq l-esperjenza tiegħi. Mhux insiba diffiċli, għas tista' tgħid issiba diffiċli li ġejna modifikati? Le, insa l-modifikazzjoni, dik għalija ma tagħmel sens għax diġà torina ċara l-evoluzzjoni tagħna. Li ġejna viżiti daw, li ġejna. Le, żgur 100%. Mela, dik laħnet 100%. U ħanes ħanejt. Jiena ħanissogra noħroġ saqja barra mill-frix, issa tirnexxinna nagħmlu CE5 u nsejħulhom. Ġifieri, jekk qed iżuruna, ara, ħanamlu CE5. Xi darba ikun hemm l-evidenza. Ħanamlu CE5. Ejja, ħabbellaħlek moħħok. Mela ma ġiex, mhux problema. Mirko, kemm il-darba raw sissa? 5 darbi. X'inhu xraw? UFOs. Ejwa, nsejħulhom aħna. Ġifieri tagħmel kuntatt magħhom qed tgħid. Ejja, nsejħulhom mhux kuntatt, imma qed tinsejħulhom.
Qed jirnexxinna ġifieri. F'Ottubru ħajkolkom sorpriża, ħataraw l-Arnold ukoll. Il-punt tiegħi huwa li tasbunix li jien bniedem riġidu. Le, da, jiena open għal dawn l-affarijiet, xjenza u dawn l-affarijiet li huma da. Jiena li dajaqni bniedem li mhux dajaqni, kelma ħażina. Ma naqbilx. Ba bniedem li xalmuni ommi missier l-antenati tagħna u l-kultura huwa fatt għax irrepetajneħ kemm il-darba. Ma jsirx fatt. U l-problemi hija di, għani l-ekxin il-problema. Aqbad l-għonet it-tfalli li ktar jiġu influenzati. Biex ekku. Mel-inti. Meta t-tazza tkun vojta tista timlija biex trid. Mel-inti bnidem ħed tgħidlu, dak tmissu xax valenus u jkun veru. Dit tmissi xax ħad iħu skalda, dak veru. Dik tagħmel għax tmur l-infern. X'evidenza għandek, ma għandek xejn. Però speċjalment omma komissierek u teachers u għik inti tawk 5 li huma vera u waħda li mhix għax għadu ġorruha tiġi parti li huwa fatt. U jien nistem barra dik li ngħidulhom saqsu, kull ħaġa saqsu. Dawn in-nies li jridu s-soċjetà u l-monopolju ma jridux issaqsi mill-politikanti sa reliġjużi. Jiena ħankun prożuntus, taf li minix prożuntus, qatt ma kont prożuntus, imma l-etnejt ġifieri qed nipprovawh. Jekk qed tipprovawh. Qed nipprovawh, ġifieri f'Ottubru ħadd tidher int fih, ġifieri ħankun hemm xi ħaġa leadin, voldieri u. Leadin ħatamluha ġiżgu. Ħanbelħu l-kulħadd suppost. Għax ħafna min-nies ma jafux x'qed jagħmel il-kollega tiegħi Kit, ma jafux x'qed jagħmel Mirko, ma jafux x'qed nagħmel jiena. Kollha. Nista' saqsik xi ħaġa. Għax ma nafx in-nies li qed jipparteċipaw. Fis-CE5? Għandkom min huwa. Kunu xi 20 u hekk. U apparti n-nies li jemnu jew inkella jixtiequ li hija vera mingħajr qatt m'għandhomx il-provi. Għandkom nies li huma skeptiċi li importanti. Mirko. Importanti. Mirko, Mirko radaw l-ħireċ mill-art, ma darx u ħares raħek minn taħt il-għajn ġifieri, beżat ċikinja għal-Madonna, u danaw, u xorta xettiku. Ġifieri. Għaxadu, isma, jien l-esperienza la. Tajjeb li tkun xettiku, jien sattini esperienza tiegħi Italju, għafaw kont għandni xettiku. Mattilat waħda d-daqsek, fuck it, għaw xi ħaġa għalija. Jiena l-esperienza li għandi ħalluni bib miftuħ. Sawa? Pero ta' bniedem li trenjajt ruħi bħala xjentist, nibqa' dejjem insaqsi u anka Mary dik in-naqra. Iwa, nibqa' anka cross-reference mi nifsi, jiġri taf kemm hawn nies barru magburin li jekk ippubblikaw xi ħaġa jibqgħu jiddefenduha sal-mewt li hekk għandu jkun. Jien jekk tmeri l-istudju minn tiegħi u nagħmel cross-reference mi nifsi u ninduna li ħażin, jien l-ewwel wieħed li noħroġ hemm barra u ngħid ġanni għalek. U għara li għamil, għaxek tibbena xjenza? Mux ekku, mela. Imma tant minu proud hemm barra biex iżomm ismu nadif. Min jgħid li għaf kollox ma jafxin ġeneralment. Eżatt. Ġifieri. Però li tkun, jiena ma nħobbx inkun prożontus, ma fuq di qed inkun prożontus fuq għax naf li. Ma nifhem ħaġa. Irnexxiet. Dilha tagħmlu Ottubru naħseb xi ħaġa diġà filmjajn aħna. Le, di ċaġoħra. Tijak għan il-filmjaw għadna. Da ġeja. Tijak. L-oħrajn il-filmjajn jom diġa u ħajkon nażjiet. Ġifiri s-Ottubru għanna pjanati xitni oħra u 3 mir. Xitli oħra ġifiri għandek il-ċans tiġi 3 minnom. Ma nġi da. Da pratikament immorru ġolok, tkun ġoċet privata fuq il-kuntatti u fuq Malta minn kun ixtiq jingħaqad, ġifiri. Aħna nagħmluha privata biex ma jkunx hemm xi baħna għandu jipprova jagħmel xi flares jew xi ħaġa oħra biex l-esperiment ikun ġenwin. Clean. Fimt ma jkunx hemm da. U aħna jiena l-aħħar waħda provajt nagħmel out of body experience biex nipprova nagħmel naqqad dal-esperiment ma' CE5, fimta, però is-CE5 waħdi provajta u għamilt tipo mhux intent ta' 8 ball, fim? Jekk jidru. Jekk ma jidrux, fim? U jiena ħadd il-possibilità mhux ħajdru mela le.
u għażiltik il-possibilità. Min jiġi x'qed jistenna dal inti ħadd igwidaħ. Nkunu għedin hemmhekk, jitfa' tones, kit, issa qed naħdmu fuq. Tones mużika? Ija, qed naħdmu fuq set biex ikunu oriġinali tagħna peress li huma copyright daw li hemm u qed jaħdimhom Mirko. Ġifieri dak biċċa xogħol qed jieħu Mirko. Jien qed nibbaża iktar fuq out of body experience u affarijiet oħra u l-kollega li ieħor tiegħi Kit qed jibbaża fuq is-CE5. Jiġifieri kollha qed nagħmlu xogħol li nies ma jkunux jafu x'qed naħdmu aħna fim. Però minix skolant qed nipprova nagħmel riċerka u qed nipprova nibni xi ħaġa fejn nisma' da kulħadd jista' jagħmelhom dawn l-affarijiet, m'għandek bżonn għodda kbira. Fimt, għax inti ta' kull ma tittamel set headphones u tixxi daw il-banjora. Issa, għandi ġiri inti qed tgħid, meta qed tgħid out of body experience kif tħossok, però spjega ħili kif tista'. Pratikament qatt ma tkun l-istess. Qatt. L-ewwel tliet darbiet nara li l-nifsi fis-sodda ġifieri ma niċċaqlaqx ma mmur kien u m'għandix kontroll. Issa meta tkellimt ma' Carlos Farrugia qalli li mexa minn ġol kamra u kien jaffej sejjer ġifieri. Issa jiena bil-kontra. Ir-raba darba li ħriġt qed tirrid nitgħallem xi ħaġa minn di u bum ħaditni ġo post. U tkellimt ma' xi ħaġa. Ma nafx kienet. It-tieni darba tkellimt ma' xi ħaġa, it-tielet darba mbagħad ma nafx hekk l-istess entità jew xi ħaġa oħra. U mbagħad pereżempju għaddejt minn waħda kienet vera friki għal Alla għax bdejt l-ewwel minn ġoża ommi u mbagħad imxiet il-ħaġa. U daqtejt minn sostanzi? Minn sostanzi. Jiġifieri tittixxi daw il-headphones jgħidu bow density, bow conduction. Headphones jiġifieri nużaw jiena u Mirko u l-iskal tiegħek ikun l-speaker mhux widnejk. Allura inti iktar qed tħosshom kif naqbad ngħidlek, iktar għax inti dali jagħmel jissinkronizzarak il-left u right f'daqqa ta' moħħok. U ma tibda tisma' jisu bħal buzzer u toħroġ minn. Fucking toħroġ ġifieri jien mhux qed timpalla minn sormi, fim tfajla ta' Mirko kważi għamlita. Kate għamilha kemm il-darba, Kevin għamilha kemm il-darba. Għandi 5 semmija ġifieri li batu li għamluha kif qedtilhom jiena u kif qalilhom Kate u rnexxitilhom. Iktar minn darba. Għandi bżonn nagħmilha. Le, jiena nissuġġerilek ma tix tippanikja għax inti ġismek l-ewwel ma jibda jagħmel jibda jitried ġismek, tibda tħoss vibration kbira. U mbagħad tibda tisma' dar ringing men. U jekk inti tħoss dal-vibration u tisma' ringing u tippanikja ma jirnexxilek. Allura inti tintala. Jien ma nafx nom, ma tilbitx xogħol naf nagħmilha. U m'għandha xi x'jaqsam mal-UFOs di. Jien għalija kollox qiegħed ġo kaffa waħda għalija daw qed nimmanifestawhom, qed tinġalhom nimmanifestawhom b'dil-biċċa tax-xogħol għal xiex għax aħna din internet ħajja nsejħulu internet. Fim? Kollox connected, men. Jien għalija dik. Ġifieri qed il-manifestazzjoni huma jippruvaw jagħmlu kuntatt jew inti tipprova tagħmel kuntatt magħhom? Aħna qed nippruvaw nagħmlu kuntatt. U jien ejja ma nsejħulux kuntatt, ejja nsejħulu tipo ta' hello. Tipo, ismaw għedin aħna. Inti kellek viżjoni tagħhom hekk? X'jiġifieri? Din intervent. Rajthom? Lot of body experience. Għamilt intent u ġi xi ħadd ħabbat li mal-ostja tiegħu kont eżatt ġifieri bejn tħalt u ma tħallx. U x'Mirko. Ġifieri l-intent kien li Mirko jara UFO. U dak il-ħin ġi ħabbat li u fixklek. Għax issa itallimt ħaġa li meta tagħmel is-CE5 tagħmel bħal tipo dita l-8 tagħmel intent. Jiena smajt jaqgħod m'għamilta. Però smajt li nies kellhom esperjenzi simili bdew jieħdu xi sustanzi. Jista' jkun mela inti rajthom telepathy tapes? Smajt bihom, le ma rajthomx. Min ikun autistic level 2 ma jkollux ġismu u moħħu ma jkunux imper. Sawa? Mela x'qed jinnotaw daw? Mela meta inti tagħmel dil out of body experience qed tinsinkronizza moħħok. Imma at the same time inti moħħok ġismek tfajtu ġo tipo ta' reset, allura inti ġej disconnected u daw l-affarijiet ġej mill-corruti għal tubes jew xejdulhom u mill-GPS cell.
Il-GPS li dawk li żomm tip ta' memorju, affarijiet oħra li inti tirrikonoxxi l-affarijiet u dan. Ġifieri jista' jkun li ġejjin minn daw iż-żewġ fatturi u tinħoloq dil-biċċa tax-xogħol. Mela xiġri. Meta inti tieħu dis-sustanza, inti somehow qiegħed tiġi disconnected minn ma' ġismek, m'għandekx full control. Fim? Mhux neurons. Issa, hemmhekk jidħlu mbagħad it-tempi, għal xiex it-tempi għandhom acoustic resonance. Għax inti għandek daw ma qabel ma kellhomx headphones. Ħassra li t-tempi li bħalissa kollha out of bounds, ma tistax tagħmel attivitajiet hekk. Le, kieku mhux ħajħalluna żgur, imma kieku nippruvawa il-hypogeum. X'il-hypogeum baqa' msaqqaf. Żgur, għax inti tiġi ħaġa fej is-sound ħajbounsja u inti għax taħdem il-binaural tunes jaħdmu hemisync. Law tibda tisma' xi sound daw, inti tibda tikkonċentra moħħok law mbagħad. Hemm post fejn nistgħu nagħmluha. Vera? Ġoxi jirin kienu jagħmluha qabel. Kont ngħidlek. Skont l-acoustic resonance tiegħu. Ta' fejn huwa RGB? RGB bħalissa madonna. Clapman Junction? Le, ma nafx fejn hu le. Ma nieħdok post pubbliku. Ammara nippruvaw mi. Sabiħa? Sabiħa. Tal-osti. RGB kbir, ġivi qed nitkellmu nġejt l-uffiċini tiegħi. Ejja. Hekk, dik il-kobor. U għandu chambers. Ġivi jikol darba l-immur hemm biex innaddaf, ninħaraq, immorru nisi ħamġu u jindem noħroġ, issa sirt ninżel garbage bag u mmor niġbor. Astja. Hemmhekk hemm tip ta' wordina partikolari tgħix? Diżastru minn in-nies astja minn. Ejju. Għal-bara. Le, interessanti da. Ejja men, ħat ipprovali jmiss. U kif spiċċajt li din għamlu biċċa xogħol u ħadd tkun li din, ġifieri. Tajjeb. Ġaħat idher on screen? On screen, ma. Proset. Di ġifieri ħanbelħu l-kulħadd. Mhux qed daw qed nagħmlu xejn isma' hocus pocus jew qed nikdbu jew xi ħaġa, daw mhux qegħdin jiena Mirko Kid biss, nies oħra xhieda ġifieri għandna il-video bil-dab il-night vision. Tajjeb li tqabdu nies xettiċi. Għax m'għandix għalfejn għandi l-iktar bniedem xettiku tad-dinja. Ejwa, ma pereżempju kull ħaġa li bullshit. Jien kull min jafni, jaf kemm jien bniedem ateist. U bniedem insaqsi kollox. Sewa? U xaġa bħal di. Di għat tibdilek fehmtek. Ejwa, jalla. Xaġa bħal di, naħseb jien għalek niprofa kollox. Di għat tibdilek fehmtek għall-ostja. Jena għetnajlek jena fil-bidu konċettiku fuq kollha kemm huma daw. Kont naf li l-UFOs jeżistu kieku ma bdejx dil-podcast, kieku ma kienx it-telet UFO li rajt ġifieri ma kienx xi ħaġa li jisma' ħanibda podcast għax rajt żewġ UFOs. Imma t-telet darba kienet kif naqbad ngħidlek. In-nail on the coffin. Dik kienet. Jiena qiegħed l-istess kamp tiegħek fejn tloffajt. Inti tiegħek kienet fenomenali, ġifieri. Extraterrestrials. Jien naħseb jiena mhix l-ewwel Inti l-ewwel darba li tkellimt pubblikament bħala bniedem li jafu. Imma naħseb kien l-ewwel podcast tiegħek dak hu. It-tieni jew t-tielet. Kont għadek dik id-dar. Ejwa. Bil-bidu kont għadek. Bil-bidu ejwa. Le, jiena. Dik il-mejda nimmissja tad-dolur. Jien miegħek l-ewwel darba tkellim dawn l-affarijiet 100%. U nagħmilha ċara kristalli jiena bniedem mhux li m'hemmx nemmen u ma nemmenx, jien ċert li hemm ħajja barra mid-dinja tagħna. Taf li skoprejna xi ħaġa jiena Mirko, skoprejna. Imma tkun hemm l-evidenza. Skoprejna għaliex skoprejna. Skoprejna li l-iktar postijiet li huma radioattivi għal Malta, ma nafx ikretu dak l-istudju ta' l-iktar postijiet radioattivi għal Malta. Għandek il-qammieħ, l-aħrax, dik il-biċċa ta' fuq, ġifieri n-nord. Dik il-folt. Hemmhekk kollu highly radioactive. Imbagħad fejn waħda mill-iktar minnhom li hija radioactive, il-Grigenti. Il-Grigenti se ngħidu kien. Xiex? Il-Grigenti. Mela asma' di. Mela inti l-esperjenza tiegħek fejn kienet? Il-Mellieħa. Għandi soldat kellu esperjenza l-Mellieħa. David Patch kellu xi ħadd li esperjenza UFO ġi fuq il-karozza tiegħu. U esperjenza hemmhekk. U daw dejjem raw għax UFO mal-kelma UFO identify flying object. Le, ara, inti, is-soldat,
li jaf David Patch, li juħol li ħankelmek issa fuq daw kollha diskraw. Id-disk. Sawa, u kollha disk jisu kulur id-dip. Ġifieri inti ma nafx kulur kien. Jisu silver. Jisu silver, jiena naħseb li skont Jien bil-lejra jnieħu. id-dwal naħseb jiena. U inti taf l-erba' minnis li kienu miegħi? Li, tnej. Taf tnejn minn dawk l-erba'? Li l-ek u l-buġi, għax il-buġi għazrajt tal-astja. U konna hemm individu ieħor u tfajla. Ejwa. Ġviri zgur għal-Madonna mux. Rekordjat il-buġi għal jistajku? Għadni le. Għadek le. Sallimlu minn għaw. Għaw, ili man kelmu. Xrit najlek. Issa jenna fiħor. Asna nistaw najdu għadi, tejt mir. Mux tamel pal axħar darba taħ. Insomma, da kien iġib la safar bil-kontrabandu. Ejwa. Sawa. U mill-lider, la safar kienu jizbawhom blega ta' Raydon. Għatma smajta. Biex meta jaddu mill-X-Trace. Jidru b'xej. Jirġew għadda plura. Fimt ġviri? Għalla xeħsara ta' għamilu għasu. Le, l-kaxxa. Titlek l-kaxxa fuq kaxxa. Titlek l-kaxxa fuq barra ġifieri. U kif jaddi mill-X-Tray. Ma jider xejn ġifieri. Ma jider xejn. Issa daqal, għara kemilu da ġifieri, daqal li kienu għadhom il-pakka l-Amazon, għalli kienu għadhom jaqbduħ minn ġo salvaċ. U l-ostra, għalli għallura jek jarawk per eżempju bil-flok kaħdar jew flok kiswed, ħajamel għalik il-pakka għal, fimt, ħajibza minnek jew ħajamel għalik, għara kemilu. Da għabdu t-tela, kif għabdu t-tela u ġejjina nizla, ġili u fofuħom, għalli law bdaw jisimaw la safarijiet ħarbtu hekk, li jħor il-xufir ħaseb li helikopter, għallu għabduna, ħareċ minn ġol karozza, reġa taħħa ġol karozza, tawa n-nizlax ma reġiċ tistartja, ipparkja, ġifiri, u la safar kollha mietu. Bil-kedda? Għalli kien għamilnom, għalli imweħlin ġol passiġġiera, għalli jekk. La safar. Jekk ħassa ta' sur ġagaġġa. Ma da kif tidu jkun jaf l-asfur din ġo kaxxa. Le, li jmutu tagħmel sens bix-xokk li jieħdu. Imma kif? Kif l-asfur? Asfur jinħasad, le. Induna bdal jew fuq meta qasbis. Mela. Qed jaraħ issa. Enedu kien helikopter li mhux il-każ. Dabla ħoss. Xejn? Sekk ma nafx. Imma asfur jekk jinħasad imutu. Insemmalek il-video tal-UFO li rajtin. U isma l-pakka galli, tindunaw ta' pakka galli kun ippanikjat jew kun predaturi jew xi ħaġa, taf kif jagħmel. Jiġifieri ma nafx. Jagħmel qajta differenti. Speċjalment l-Alexandrin, l-African Grain u x'ismu għaw. Madonna, koll għandhom qajta partikolari meta jkunu ppanikjati, ġifieri għax jiena kelli Balizzunzan attakka li kontetlek il-pakka galli, kelli Ġurdin attakka li il-pakka galli, ġifieri nafx ħoss jagħmlu meta jkunu fil-periklu. Insammalek il-video men, u isma la safar, jippanikjaw u dal-UFO jett fuq jek, jett naraħ, ġifiru, tibqa tismaħħom la safar, għaddi jippanikjaw. Video jek? Għandi video, jina, ti. Għabdet il-UFO tider? Xiex, mela. Tisma l-pakka galli għajtu, tisma li li jett Fej dakin? Raħa ġdid. Inti ġejt, fej kalli la safar, pakka galli ġejt, mena li. Ġejt. Mek kont. Ġifiri kont tindawar il-gadget, għax nixtrajt il-gadget ġodda kont u kont tindawarom. Fimt, u dak li kien jaħdem miegħi, insomma, dejjem jgħid li rajt UFO lem, rajt UFO law. U imma konx nemlu xina għaddew 12 sena biex rajt UFO. U l-ewwel darba t-tieni darba. U jien stajt naraħ dal-UFO. U x'għamel u niżżel il-gaġġa dar għalli mara fejn il-UFO. Ekk. Ġvida ma setax jaraħ. Fucking bellaħ li moħħi minn dakirin. U xrajten? Rajtu Flight of the Navigator? Nsejt imma. Flight of the Navigator. Isu zerrija tal-ħaxix, taf kif tkun iż-zerrija tal-ħaxix. L-ewwel beda Giuseppe D'Amato ta' fejn l-iskola. L-ewwel beda minn fuq Giuseppe D'Amato hekk, miexi bil-mod. Hekk, u fuq il-ħabs hekk. Ġifieri fuq il-ħabs kon bid-dritt tiegħi. U dak il-ħinet L-ostja. Da, ma ġifieri, da miexi bil-mod ħafna. Et il-mobile, fejn il-mobile? Fittix il-mobile, ħalli fuq gaġġa, ma stajċin.
nara fejn l-ostijiet il-mobile, sip il-mobile, kif naqbad dal-mobile. Dal-UFO, mux bil-paroli għetnejlek, għabbat ma' minnek, pip, għabbat tira, għabbat mux bil-mat. Uħatlu 10 minuti video, sakemm unbat. Bitċa J5 kelli, ma stax dana u bdejt nixxejkja għalla dak il-ħin. Għana b'ta l-esperienza, għana għaz kienu jizistu mobile. L-losti kienet tkun tal-bliħ. 14 sena kelli, għas. U tijak, kont fil-vicinu kollu. 98 naħseb. Rittin saqsik ħaġa. Ħassejt xi biża dakinhar jew xi feeling jew xi ħaġa xejn. Isni. Isek instamat. Kif ħaqbad ngħid? Jexxena ħassejt diqa kbira jisu ħadd jaffiġni l-isfel minn. L-ewwel ħaġa l-għamilt dort fuq l-oħrajn u tagħmel tarb qed narin. Għallu li iwa. U qed minnhom kien naqra kwietek għalli qed naraw u baċċaqlaq xriża. Issa inti taf kemm hu tal-life il-buġi, għadu żallu. Tista' timmaġina meta kellu 18 sena. U n-nejk tiegħu waqaf dak il-ħin, ma nsejqat abjad sar. Jien ma bżajtx, imma jiena ġejt qisni trans qed nara film. Ispeċi isni diġà rajt tal-ħaġa. Jien bdejt nitbilgħu f'sor. Immaġina inti ħanilek di. Enti qatt ma tqajt ma' tigra pereżempju. Le ejwa mela. Eżempju. Kont ħafna viċin ta' tigra u bdejt naħra taħti. Mela, hemm xi għandna qatt ma tqajt miegħu live. Xadin nitqajt, gorilla. Slot. Gorilla. Le, slot le. Ma għantik da eżempju. Taf kif inhu slot imma, sawa, għax ġbajt tara fuq il-television. Għat ma tqajt ma' wieħed, imma kieku jkellek tintaqa' ma' wieħed ġażu, m'intix qed tagħmel, dak xaħbad, isek diġà taf li hu, sawa, jiena ġrali jiena kont rajt fuq il-television, da dokumentarju x'nafjien. Meta rajtu isni ma ħadx il-qata' għax jisni diġà rajtu fuq il-television, pero mbagħad meta daħlet sewwa ġa moħħi u għadda żmien, niftakar għaddew xi sentejn tlieta, dak il-lejl niftakar tkellimhom kulħadd tgħidnilhom għedna tiftħux ħaqkom għax ħanqgħu għax ħadd ma jemminna. U inti kont qed tissegwi karriera akademika? Mbagħad jien iktar ma kbirt bdejt insegwi karriera akademika ġifieri u jibqgħid aħna hemmhekk għandna villaġġatura u kont nibqgħid da. U niftakar nitqajt magħhom xi 3 snin wara, konna ntaqgħu regolari ta'. U niftakar tilhom isma' jien xjenza dik li kien ġara titkellmu xejn u jekk ħad titkellmu tinkludunix. Għax jien ma nistax inkun qiegħed l-università qed nipprova inti meta tkun l-università you're proving yourself li inti bniedem serju. U mbagħad ħajdhom li rajt il-UFOs tinsix kif għadna sallu. Tijak ġiġa stramba, imma tijak bdiet tagħmel xi ħaġa fucking iktar stramba. Meta wasalt tal-level tiegħek, niftakar l-programm li qedlek lilek qedlek jien minix minn daw tal-UFO soda, imma jekk niġi fuq il-programm tiegħek bħala ħatkellem il-fatti u li naf li jisma' hemm ħajja fuq pjaneti oħra, ħabba minn aspett matematiku. U mbagħad meta għadda żmien sirna daw u issa kbirtet isma' jien niġi ngħid jaħsbu nies. Din esperjenza li għaddejt minnha u esperienza li għaddejt minna, jien ma tajtix label, ġivi mhux qed ngħid, isma' hekk qiegħed nassapportja il-sajjan u dawk kollha li jemmnu fil-UFOs. Għax hekk, jien qed ngħidilkom jien xrajt. Issa l-label jawwa kif tridu. Imma xejn ta' barra minna u jien literalment qisni qiegħed ġa film minn dawk il-films u fuq il-filming spjegajtilkom eżatt. Ejwa. Minn fejn għaddiet u da. Dak trid joħroġ. Xi ħaġa li iktar ma jgħaddi żmien ngħid speċi dik l-unika ħaġa li meta jitkellmu nies fuq l-aljeni dejjem istess ħaġa ngħid li hemm barra żgur hemm fl-univers, però m'hawnx evidenza konkreta bħalma nafu bl-ispeċi ta' annimali għax kollox huma eyewitness, dokumentarji, qatt ma tara video ċar ma kollox blejjat bħal Bigfoot, ma Bigfoot ma nafx jiena m'iniex konvint fuq il-Bigfoot. Għax m'hemmx l-ebda evidenza. Ma di rajta bajnejja, ġifieri. Min jien biex in-Amerik. Tiegħi beda jagħmel xi ħaġa stramba aktar milli rajt inti. Għax tiegħi beda miexi bil-mod hekk, ġifieri tilgħab fuq. Jixal
u jisparixxi, bum. Ejju, dikan, isma, jiena kontet l kiena l-esperienza tiegħi ta' ftit minuti kienet, imma mbagħad meta qabad jiġri, kun ma daqshekk. Dik it-tieni esperjenza ġrat ukoll tiegħi. Però da kif jixal, bum, jisparixxi, ma nafx kif, men, u taraħ fuq il-video, ġifier taraħ jixalek, jisparixxi mbagħad tara xi ħaġa. Jiġifieri da jixal, jisparixxi, jitlaq m'hemm xejn. U f'daqqa waħda, bum, jiġi. Madonna, dik ma stajċ. Isma, l-speed, jek veri jistu d-teknoloġija, l-speed. Le, da ma bdix jitċaqla, da. Ġoli jisparixxi, u ma jirġiġi, ġoli stess post. Għetta fimni xejn it-tnejn, mux ġast bum mallaw, le, da, sparixxa u reġiġi ġoli stess post. Inti bil-lejl ma? Le, matul il-ġurnata. Matul il-ġurnata. Issa, matul il-ġurnata, u beda jixal ħafna. Jiġifieri inti tgħid. Mhux ħajkun hemm xi ħaġa tirrifletti mixjem xi żgur mhux ħataħdemek. Da jrid ikollok bħal floodlight kbira b'saħħitha ħafna. Għax anki pereżempju issa ħareġ da ta' Skywatchers iddiskriva dak xi ħaġa li ngħid. Magħha mad-dawra kellha jisa bler jisu duħħan bħal meta tara isħana tiela minn fuq it-tarmak men. Veri da set jispjegaw l-istess klim li qed ngħid jien. U di inti jekk irrikordjajta anke tal-qamel għandek id-data l-ħin u kollox. Ija mela. U qatt ħadd ma vveċinak għax koġġet bħal da possibbli u ġara ħal ġdid ħadd ma raħħa. Ma kontx waħdi, kien hemm il-kuġin, raħħa wkoll, kien hemm il-ġar, raħħa wkoll il-lavrant li kien jaħdem miegħi jiena. Jumej wara ntqajt ma' bniedem li kien qed jonsob bħal-far wara xi ħaġa għaddejja minn taħt l-irdum. Għalli minn taħt l-irdum, għalli qatt ma rajt xi ħaġa xi ajruplan jew helikopter għalli għaddej minn taħt l-irdum daqshekk fil-baxx. Jiġifieri dan nista' nġibu. U raħħa qisha diska? Le. Bħalma rajt jien. Isa qamħa kbira jew xejn. Issa mbagħad norik kif noħorġu barra. Flight of the Navigator, ġifieri da film tal-80s antiki kun hemm dak it-tifel jidħol ġo dal-UFO. Ma nafx jekk rajtu l-UFO tkun ħajja. U set niskopru li l-UFO vera tkun ħajja mhux l-aljeni. L-aljeni just androids. Da tifel u tiġrib jieħu mbagħad niżlu x'imkien ieħor. L-istess ħaġa rajt jiena. Ġifieri ma ħadem dak il-film fucking kien jaf x'inhu jagħmel. Ħanejdlek il-bniedem ifotti lilu nnifsu. L-Amerikani provaw jaħbu ħafna affarijiet tal-gwerra. U l-Amerikani stess il-militar kienu bdew jitfaw kollox UFO. Bil-kontra, bil-kontra, ħani li għalxiex. Għax inti dak kien hemm il-Robinson Tunnel fin-1956 fejn dawn iddeċidew li kien hemm ħafna traffic ta' UFOs u bdew jagħmlu disruption fil-komunikazzjoni tal-ajruplani u affarijiet oħra qalu isma' qalu dar idu nsemmu mezz ta' xi ħaġa fejn aħna ngħidulhom in-nies li ma jeżisti xejn. U minn dakinhar minn dakinhar lem huma lehom mhumiex tret skont ħafna. U minn dakinhar lem qalu isma' aħna rridu nirredikolaw das-suġġett biex jaqa' redikolaw ħadd ma jibqa' dan. Fl-istess ħin Jacques Vallée ivvinta l-ARPANET. Ma nafx jekk taf x'inhu l-ARPANET. L-ARPANET huwa l-ewwel forma ta' internet. U dal-ARPANET kien iservi biex jekk każomaj jiġrilhom bħalma ġralhom ir-Russja jiexelu il-nuclear weapons, il-UFO mar fuq il-nuclear silo u xellilhom il-bombi nukleari kollha. L-Amerika ġara bil-kontra. Mar il-UFO fuq il-silo tal-bombi nukleari u tfihomlhom. Jiġifieri dak iku ir-Russja sparat. L-Amerika ma setax tispara lura. Fimxi rridlek u hemmhekk inħadem l-ewwel darba forma ta' internet biex jekk inqala xi ħaġa minn dat tip ikollhom komunikazzjoni. Jafu għax tar-Russja xejlu tal. Ġest biex jgħidu smaħna nistgħu nagħmlu li rridu bikom. Ma ġivi jafu għal UFO setgħu jgħidu hekk. Mhux hekk daw setgħu jagħmlu li rridu, mela anti biex da jridu jkunu tnejn min-nies. Biex jidawru ċ-ċavetta. L-UFO jifavorixxu r-Russi u Le. Il-UFO rihom, isma' ma għandkom fucking xejn. Ma għandkom xejn, dan nistgħu nżarmawlkom kollox aħna f'ġis sekondi.
Arnold, ħallejtek ħafna naħseb biex inti għandek appuntament issa. U żwijajna, jien ġobni dan il-podcast għax nibdew ma' ħaġa, u nispiċċaw fuqha. Il-programm meta ħajkun? Mela, il-season 2 sa jkun f'Ottubru. F'Ottubru? Tista' timmaġinaw kemm hemm xogħol ta' editing u da, ġifieri x-xogħol mhux l-avventura. Però kull min jixtieq ikun jaf bih segwu l-Facebook page tagħna u nissuġġerikom bħerqa senza interessi segwu season 1. Għas-season 1 nitikom l-affarijiet fundamentali u interessanti immens u bis-saħħa ta' kemm kien suċċess season 1 għamilna season 2 sintendi mbagħad u zidna l-logħba, zidna l-affarijiet għamilna investejna iktar u kollox season 1 kien kollox minn buħna pilota. Pero nħeġġeġ in-nies fuq il-Facebook page hemm kollox u fuq YouTube issibu season 1 li fih 9 episodji. U li tixxefa. Tal-ostja. Nirringrazzjak, nsellem il-Mirko u l-Steff, il-Melkem u l-Steff ukoll. Mela. Nejlihom ma nafu. U l-Jeffrey u l-Edward. Jeffrey u l-Edward. Nirringrazzja l-Mirko, insomma, grazzi Arnold. Narakom, guys, nispera li sibtuha interessanti.